Inselmilkom il-komplament tal-ġurnata tajba għal dawk li tisegwuna fil-ħodu u l-lejl tajjeb għal dawk li tisegwuna propju fil-ħaxija ġvera ġdan il-programmi kollu repetizzjoni u kollha da fil-ħodu. Nesperaw li tinsabu tajbi minn hawn ftit ħini oħor ħan nibdew propju il-programm tagħna Belle Donne fejn se nintaqgħu ma' diversi mistednin ma' Mario fejn ħankomplu nitkellmu fuq il-GK, ħan nintaqgħu wkoll anke ma' Lucien fejn illum ukoll għandha kollezzjoni ta' perli verament mill-isbaħ ħan nitkellmu fuq perli li huma settiet u anka msilet u anka għandna nistgħu ngħidu għandna ċappetti verament sbieħ ħafna u anka colliers sbieħ ħafna, insomma jibqgħu magħna. Mbagħad se nitkellmu wkoll diversi fuq diversi prodotti, speċjalment anka dak li għandu x'jaqsam l-irtok. Flimkien ukoll anke ma' Lorna, grazzi għal darb'oħra wkoll il-Golden Rose li se nitkellmu wkoll rigward għal darb'oħra prodotti oħrajn tal-irtok. Flimkien ukoll anke ma' Doriet illum li tinsab magħna, l-għażla sabiħa wkoll tal nistgħu ngħidu tal-krema differenti li ġabetilna u anke spapan differenti li tkellimna dwarhom per llum ħankomplu suġġett u ħanitkellmu fuq l-istretch minds, jiġifieri anke għal dawk li jixtiequ jibqgħu magħna tajjeb li jkunu magħna wkoll. Infakkarkom ukoll li aktar tard se jrin ukoll nintaqgħu ma' Steve li flimkien ukoll ma' Steve se nitkellmu anke fuq il-prodotti li tkellimna dwarhom il-ġimgħa li għaddew, però prodotti huma differenti għal dawk li forsi kienu magħna anke s-sena l-oħra, llum ħanitkellmu dwar it-trifla, nafu li tinteressakom ħafna, speċjalment ħafna Maltin nistgħu ngħidu għal dawk li jħobbu jżommu ruħhom verament nistgħu ngħidu slim u pulit. Naf li ħafna minnkom ukoll tingħataw din it-trifla li ovvjament ħanitkellmu dwarha aktar tard, jiġifieri tajjeb li tibqgħu magħna. Intukom aħna diversi informazzjoni waqt il-programm tagħna, għandna ntulukom ukoll diversi prodotti fejn intkom tu tistgħu takkwistawhom. Iżda dan huwa programm b'differenza li x'imbagħad aħna ikollna waħda minnkom, ġifieri waħda membri tat-telespettaturi li tiġi hawnhekk naturalment tkun applikat qabel. Nintaqgħu magħha u mbagħad inkun nistgħu nagħmlu anke l-makeover fuqha fejn illum ukoll għandna persuna li hija simpatika ħafna bqgħu magħna li verament hija persuna ħelwa ħafna. Nifakkarkom ukoll dwar l-SMS li huwa 5061-675-0, nfakkarkom li tistgħu terpu hamper mimli wkoll b'affarijiet li qegħdin ikollna fil-programm tagħna. Aktar tard fl-aħħar tal-programm żgur se narukom ukoll x'istgħu terpu għal dawk li se jipparteċipaw. X'għandkom tagħmlu? Biss ibatunna mistoqsija l-esperti tagħna, mistoqsija li jidhrilkom li tixtiequ s-saqsu, li forsi xi darba dejjem x'taqtu l-saqsuha, li forsi qatt ma kellkom iċ-ċans, peress ovvjament hawnhekk ma niftħux telefonati, iżda aħna ikollna ċans li nagħmlu komunikazzjoni permezz tal-SMS. Ibatunna mistoqsijiet tagħkom u aħna nkunu nistgħu niwġbukom. Mbagħad meta jwiġbu l-SMS kollha aħna se nitfgħuhom propju fl-orna u nkunu nistgħu wkoll ntellgħu lil xi ħadd partikolari. Il-min ħantellgħu se jkun ir-rebbieħ propju li jirbaħ l-offa mimlija prodotti li għandna na prodotti grazzi għal Mario, grazzi wkoll għandna xi vouchers tal-Secrets of India, grazzi wkoll għandna xi vouchers minant Papilla, għandna wkoll xi prodotti tal-Coverderm, insomma għandna diversi prodotti wkoll għandna l-orċ ukoll sabiħ għall-ewwel sensiela u mbagħad aktar il-qudiem jkollna diversi prodotti differenti, speċjalment fejn jitlu ġojellerija. Mela aħna lesti biex nibdew il-programm tagħna ħammur nintaqgħu propju mal-protagonista li għandna. Kif niġi lura nibdew mal-ewwel ma' Mario u nibdew ukoll id-diskussjonijiet aħna rigward il-prodotti li jkollna. Jien nisimni Elizabeth Consiglio, noqgħod il-Bgura, jiena pensjonanta u l-passatament tiegħi huwa li nagħmel noqgħod naħdem il-crocher u nħobb nara l-kar bejn is-sija u l-erba. Nħobb nbiddel nhar ta' sibt għax ġieli nhar ta' sibt noħroġ moħħti l-aktar li nħobb nilbes libsa. Jiena qatt m'għamilt makeover imma rajta fuq it-television, l-aktar li jdejjaqni xagħri għax qatt ma toqgħod li sewwa. U l-iktar li joġobni huwa Dufrejja x'għandu għandhom forom sbieħ. Joġobni kollox bella donna, imma nixtieq li nagħmel makeover u nixtieq li jagħmlu xi facial u xi ħaġiet. Ġejt mal-ewwel dej Mario, inselmu wkoll il-Mario, nfakru wkoll anke t-telespettaturi tagħna li ħankomplu nitkellmu dwar il-prodotti li ħallejna l-ġimgħa l-oħra. Jiġifieri ħankomplu nitkellmu fuq il-prodotti tal-GK. Kif int? Hija rom, għadi ġimgħa oħra, thank God, jiena ġimgħa tajba,
Ġimgħa illi f'din il-ġimgħa in-nies interessaw fuq il-GK biex qaluli dan il-prodott ġdid. Le, il-GK huwa prodott li ilu Malta ġifieri, però il-GK huwa tajjeb għal dawn żminijiet. Għażminijiet li kellna l-ġimgħa l-oħra kien ħafna riħ isfel, huwa tajjeb ħafna għal żminijiet li kellna u li għadu ġej riħ isfel. Huma prodotti interessanti ħafna għax huma prodotti rich, huma prodotti prodotti tajbin ħafna u tinduna meta inti tużhom fix-xara, ix-xara tinduna kif ħad tibda toqgħod ix-xara. Ġifieri dawn huma styling products u ġvera. Dawn huma it's not a styling product, styling mhix tistalja, hemm wieħed li tista' tistalja xarek bih minn dawn il-prodotti għandha dawn l-erba', però huma leave-in conditioner. Ġimgħa wara tkellimna fuq ix-xampun u fuq il-conditioner li tlaħlaħ. Issa inti wara li għamilt ix-xampun u l-conditioner li laħlaħ, għandek it-trattament li tista' tużah minn flok il-conditioner tista' tuża' trattament li huwa dan. Għandek trattament li jiġi ġaġar, dan it-trattament importanti li tużah wara ix-xampun kull m'għandek tagħmel. Għandu riħa pjaġġevoli ħafna, huwa creamy, huwa maqgħud ħafna. Inti kull m'għandek tagħmel, tagħmel xampu, darbtejn xampu kif is-soltu tagħmel. Taħsilha darbtejn. Issa towel dry u ma tużax conditioner. Alright, dejjem ngħidha din, imma nistalmuha. Tambar it-tambar in-nies issa. Għaliex ħad tuża trattament? Eh, għax ngħidu lex tuża il-conditioner tuża trattament. Le, jew tuża trattament jew tuża conditioner. Meta inti tuża trattament jew tuża conditioner li qed tagħmel inti qed tagħlaq il-cuticle. Issa jekk inti użajt il-conditioner, il-cuticle ġa laqtu. Once li ħad tagħmel il-treatment fix-xara, hemmhekk inti ma ħadx benefiċċju xejn mit-treatment għax il-cuticle magħluqa. Għal meti jisek għandek bib, jew tiqa, ftaħta, laqt il-portelli, un bat mort biex t-fadab xaħġa u t-palek barra mit-tiqa. Għax ma t-tħol xejn. Ġifir, l-istess, il-trattament jew conditioner jamlu. Issa, għal dawk li għandhom xarom ħafna xot u għandhom xarom frizzir, di għamlu bil-blow dry li xa, nirrikomanda ħafna da l-spray il-leave-in. L-spray il-leave-in huwa tajjeb ħafna għal blow dries. L-ewwel nies ħajġiblek xarek silki ħafna u ħajġiblek. Dak tagħmlu qabel il-blow dry. Dak tagħmlu qabel il-blow dry. Ġifieri ħsilt xarek bix-xampu biex tibblow, ja? Silt xarek bix-xampu? Silt xarek bix-xampu. Għamilt it-treatment jew din il-treatment jew conditioner, viċi versa, jew vilo. Kif ħalli it-trattament? It-trattament jek tħallih nofsija 45 minutes tajjeb, jek tal uffborza tal-plastik, tawil dry, ħadd iħiżjed jisħon u hemmhekk qed jieħu iżjed effett tiegħu qed tagħmel effett iżjed lix-xara. Laħlaħtu, sew importanti, il-laħalħu xarna sew, alright? Issa, u meta ħaġa jekk jgħidu l-ek leave-in conditioner, huwa leave-in conditioner, għax għandna vizzu jekk ikun treatment, not a leave-in, għaw minna ħalih ġurnata, jew jumejn, jew jqabih. Ma f'dak il-każ aħna laħlaħtu. Not like that, mhux qed tieħu benefiċċju tiegħu mbagħad kif suppost. U allura li ħol x'inhu mbagħad? Dan huwa il-leave-in, laħ nibdew minn dan, leave-in spray huwa tajjeb ħafna. Kif ġa tkellem biex jgħidu. Ma tkunx tagħmel it-trattament, taħsel xi ħarbi trattament u tuża lilu leave-in. U mbagħad insibu l-cream. Issa l-krim jintuża dan minn għandu xarru qasira, per eżempju, titħalli. Ta' mistajla. Jina ħsir ċarek u għaw minn ma jiblow jaħħiex. Imma ma jirġik il-ħagġa il-li għaw minn jirek għandi xarri su tibben. Għandi xarri su tibben, għaxin su lanżita. Għandi xarri uħxon, daw l-affarijiet nsibu fihom il-salons li dejjem il-klienta dejjem il-marta dar li tiġi tgħidilna daw l-affarijiet. Mala jekk tuża ftit minn dan it-trattament il-leave-in cream, inti xarek hemmhekk ħaj soft jaħilek ħafna, ħajmilha soft ħafna u ħajħalijak morbida. Tista' ma tibblaw jaħix jekk trid, issa jintuża wkoll fuq xar twil, tista' tuża fuq xar twil, però jiena fuq xar twil inħobb nuża dan il-leave-in l-spray hemm il-cream. Issa, as a styling, tista wkoll u tibblowja u leave-in u l-styling tista tistaljaħ ukoll, hemm dan il-cream ieħor. Dan huwa cream ukoll, dan huwa xarek ħajġibilek ħafna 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 soft. Jekk tużahom it-tnejn, xarek tiġi hekk light, tiġi vera morbida, ħafifa ħafna. Iqgħodu attenti għal min għandu xaru ħafifa ħafna. Għed tifimni? U maktar għal dawk li għandhom xarom. Jina, preferi għal dawn il-xar li għandhom xarom. Tifrizzjalom. Għed tifimni għal minn għandu dak il-xar xotta. Issa, jekk inti għandek xarek ħafifa u t-tistaljaħa, hu ftit minn dan nirrikomanda, il-krim. Terma style dak, terma styler. Hu ftit minnu
U stalja ħabi u ħalli għat jinxef biħi ġifiri. Minn għajam il-blower? Minn għajam il-blower ġifiri, xorta kom. Tista tamil blower u koll imma wara jolli? Tista tittu blower u koll ġifiri. Daw kolla tista tużomu tamil blower fuq. Tista tużomu tamil blower kolla. L-erba l-uma. Le, tlita l-uma. Da għanna tista tħalliħ. Pero li tista tamil blower ħafna u mish problema għal-blower u ma 1, 2. It-tree tista tuża, tista tamil blower, għaw minn jgħamil blower ħafifa u jistalja ħbiħi ġifiri u jgħalek. L-istil li kellek importanti kif dejjem ngħid kellek ċertu haircut li kellek l-istil fija, mhix problema x'tibda qed ċarek u joqgħod waħdu. Mela Mario, ħalli ngħaddu issa qed naraw il-prodotti hawnhekk fuq il-mejda, ħalli anke telespettaturi jkun qegħdin jarfu sew fuq xi tkellimna. Tkellimna fuq l-ewwel wieħed li hija l-trattament li huwa dak il-ġar li għandna hawnhekk li huwa l-ġar fejn għadna wieħed dan huwa l-treatment fejn issa kif għadna għal tajb Mario wkoll issa anke telespettaturi draw li treatment wieħed trid ħalli ftit ħin fix-xar mbagħad il-aħlaħa għaliex mhuwiex leave-in tajjeb dak huwa tajjeb ħafna għal min se juża proprju l-ġik. Kaj għal min propju qed jagħmel dawn qed juża dawn il-prodotti biex ix-xar tiegħu tidher aktar attrajenti u jkollok okkażjoni ma tiffriżjax hekk inti ħrixt wara pereżempju ġieli ssib Mario li jgħidulek jien mort għandet ħardisar mort tagħmel xar kif ħrixt ma dof iffriżjali mal-ewwel. Importanti jew tuża dal-prodotti jew kellha importanti tagħmel kif ġiet kellimt il-ġimgħa l-oħra ta' qabel. Il-GK treatment. Mela dak huwa deep conditioner tajjeb. Dik għandek garanzija li xarek jek tagħmilu blow dry għandek ġimgħa jew inkellek ma timorx inti hairdresser. Speċjalment dan ix-xar u importanti. Imma importanti anke pereżempju inti ma tagħmilx mort hairdresser kull ġimgħa. Eżatt. Jekk se tagħmlu d-dar dak it-trattament. Faċli, easy as can be. Il-problema terqitlek kollha. Tajjeb, mela 2990 dak il-ġar li qegħdin taraw bħalissa li huwa d-deep conditioner ġara fakkarkom li dak jitlaħlaħ wara tużaw. Tużaw ix-xampu darbtejn kif tkellimna l-ġimgħa li għaddiet u mbagħad il-conditioner. U mbagħad għandna il-leave-in spray, il-leave-in spray għall-1828. Il-leave-in spray huwa l-ewwel wieħed tat-tarf nistgħu ngħidu wkoll. Mela dak huwa il-Juvenex, Juvenex? Juvenex. Juvenex. Biex anke dak it-telespettaturi jkun qed jarana jkun jaf għal xi sejjer jixtri. Mela leave-in conditioner spray huwa tal-GK. Nfakkarkom li dawn huma prodotti tal-GK huma tal-Extreme Trading ukoll taħt il-kappa tal-istess ukoll tal-Angel. Mela għall-prezz ta' 1828. Għandna leave-in cream li huwa 130 ml tajjeb li huwa l-prezz ta' 2072. Dak huwa li għal speċjalment għal min għandu xagħru qasira, tajjeb li wieħed jagħmel minnu anke speċjalment min ma jużax min ma jirx jagħmel blow dry, tajjeb. Nistgħu ngħidu dawn huma garantiti kemm għas-sajf u kif ukoll anke x-xitwa. Nafu ħafna nies ukoll jħobbu jħallu xagħarhom mxarba u tinxafu ħajda speċjalment anke minn batem fis-sħana. Mela, u tkellimna wkoll dwar Thermal Style Hair, l-istoċ li tkellimna wkoll aħħar wieħed 100 ml li l-prezz huwa 13.59. Dawn huma l-prodotti tal-GK, sinjuri ċemplu mal-aktar informazzjoni ċemplu fuq 216607 jew 218-02-021. Infakkarkom ukoll dwar l-SMS. Hekk wieħed jixtieq jisaqsi xi mistoqsijiet mill-ġimgħa ukoll li ġejjin ikolli ċans għax irċevejna bosta wkoll SMS rigward ukoll prodotti. Però xtaqt li jiena nagħlaq il-diskussjoni tagħna dwar il-GK għaliex huma prodotti li huma professjonali ħafna u lafli ħafna minnkom it-telespettaturi. Waħda mill-mistoqsijiet hija proprju din, xar qed tiffriżjali, xar qed ixir sott ċotta. Fil-ġimgħat li ġejjin ħadd kellu wkoll anke fix-xar li qed nirċevu ħafna dwar xar li tkun żejtnija u ħafna li qed jippruvaw jagħmlu minnkom biex isibu kaptu b'żax Mario wkoll se jkun magħna anke fil-ġimgħat li ġejjin biex inkomplu nitkellmu ndiskutu dawn il-prodotti. Mela l-SMS li huwa 5061-6750 Mario hija volja l-SMS bdejna l-ġimgħa l-oħra nistgħu ngħidu li diġà bdejna. Nirċevu bosta u koll fans. Fans għanna l-fans. U għarajk ħajkun għaw Lucien ġifiri dik għahta t-tinket. T-tel u jenu għi, eh? T-tel u għatinket naqra, ma insomma. T-tel għanna kompetizjon. Lele, ma ningrazzja ħafna t-telespettatori tagħna li għadin jibatunna u koll anka il-mistoqsi ta' xaħna nuddu pieċi għax nitalmu minn kom u koll. Mela unek ningrazzja ħafna l-Mario, infakkarkom li tistaw iċemplu l-Angel, naturalment għandkom u koll l-Extreme Trading tal-Vgura, naturalment bil-prodotti Angel u anka bil-prodotti li tkellimna propju l-lum, il-prodotti tal-GK.
Il-numru tat-telefoni din jidru anka fuq l-iskrins tat-televizjoni ta'kom fejn tisaw ċemplu fuq il-numru 2-1-6-6-0-7-9-5 ju inkellandkom numru ieħor li huwa 2-1-8-2-0-2-1. Aħna nkunu din nistennew propju telefonati ta'kom u kintkom tixtiequ anka saqsuna xi diversi mistoqsijiet. Infakkarkom il-ġimgħa d-dieħla se nibda naqgħad il-mistoqsijiet kollha ħalli nkunu nistgħu nibdew insaqsu il-mistoqsijiet l-esperti tagħna fil-programm tagħna Belle Donne. Infakkarkom li tistgħu tibagħtu SMS fuq 5061-6750. Nilqaw magħna issa lil Lorna li tinsab hawnhekk flimkien ukoll mal-prodotti tal-Golden Rose li grazzi li kom telespettaturi naf li ġab bdejtu ukoll ta' kwesta u anke l-prodotti mill-ewwel ġurnata li bdejna fil-programm tagħna Belle Donne. Li ovvjament miċempluli anke Lorna stess u jgħiduli wkoll il-feedback li qed tagħtu proprju nkom telespettaturi. Grazzi ħafna li l-programm għandna nagħmlu biex nagħtukom informazzjoni u fl-istess ħin huwa xi ħaġa differenti wkoll fejn ilkom ukoll tkun qed tistgħu anke takkwistaw il-prodotti li aħna nużaw hawnhekk permezz ta' dan il-programm flimkien aħna wkoll nużawhom, il-protagonisti wkoll jużawhom ukoll u kif tafu wkoll anke permess ukoll ta' dak il-offa li minn hawn ftit ieħor ukoll nurulkom għandkom ukoll il-prodotti fejn intkom tistgħu anke tibbagħtu il-mistoqsijiet tagħkom. Irċevejna diversi mistoqsijiet fejn issa ħana qabadhom hekk alla jrid anke fil-ġimgħat li ġejjin u nkunu nistgħu naqdhom ħalli nkunu nistgħu nirrispondu waħda wara l-oħra. Xi ħaġa oħra li xtaqt ngħidilkom ukoll li meta intkom sejdin tibatu SMS fuq 5061-6750 dak huwa in-numru tal-SMS fejn intkom tistgħu tipparteċipaw bih intkom ukoll tkunu tistgħu terbħu wkoll ir-rigali sbieħ li għandna fil-offa aktar tard ukoll anke norikom il-prodotti li għandna anke l-Golden Rose u ġobha li tina wkoll prodotti għalikom it-telespettaturi 5061-6750. Però issa hija ħammorru ħanintaqgħu wkoll flimkien ma' Lorna u flimkien ukoll anke mal-prodotti li oġibha ġibilna llum magħha. Kif indier? All right, let me know, all right. Umela, umela. Għal darb'oħra llum flimkien ukoll anke mal-prodotti tal-Golden Rose. Illum se nitkellmu fuq xi ħaġa oħra u ġvera. L-ġimgħa li għaddiet fakkarni ftit. Ġimgħa li għaddiet tkellimna fuq lipsticks u lip gloss u dit darba ġibtilhom lipsticks u lip gloss differenti. Għax ovvjament il-Golden Rose għandha varjazzjoni kbira ta' dawn l-affarijiet. Ġifieri m'għandix dawk il-lip gloss u l-lipsticks li rajna ġimgħa biss li għaddiet. Għandha ħafna. Iżda hemm kwantità kbira. Fil-fatt ġibtilhom biex huma meta nerġgħu nitkellmu fuq ma jaħsbux li qed nitkellmu fuq l-istess prodott. Ġibtilhom wara xulxin biex jindunaw li qed nitkellmu fuq prodotti differenti. Brava. Mela, xħad għajdina, fux xħan nibdew? Nibdew bil... Lip gloss. Mela, għanna daw lip gloss, jisimom l-Ultimate Lip Gloss, jinsabu ek. Għandhom l-applicator maħħom biex inti tkun iktar easy biex tistanka ġorru miħak kif ukoll forsi dak li kuma jirriċ japplikaħ bil-pinsel jistaj japplikaħ bil-brush tiegħu stess. Insibu 18 il-kulur differenti, għol diri nistaw nibdew minn trasparenti net għal min għandu lipsi kuma jirriċ jibdillu il-kulur kif ukoll nibqaw induru fuq il-kulur kważi. Il-lip gloss tista' tużah kemm waħdu kif ukoll kemm iżidu fuq il-lipstick biex inti tagħti iktar vibration il-lipstick li jkollok. Issa, mela, qegħdin naraw prodotti li kwantità kbira xorta waħda. Hija fil-fatt hemm 18 il-kulur. 18 il-kulura. Kolla kuluri differenti. Li kif ħana għażel. Vera, lażla tkun għal il-fiċ. Kif nilla ħja diċtijon kolla kiku. Meta tażel, meta tażel lip gloss. Ovvijament jisa jisir fuq xaffa b'nar lipstick. Iva, mela, eħe, tista, specialment. Ovvijament tuħu tal-kulura. Specialment tal-filodu, forsi dak li kuma jirġiħati dikil għawa ħafna għal-xoffa, kem jgħabat il-kulur li jishti u jgħamel il-xoffa biz. Idum daqs lipstick? Le. Li għandek inti tista jew lilu biss, jew tagħmel il-lip liner Umbagħad tagħmel lip gloss jew inkella tagħmel lip liner u lipstick u lip gloss fuq. Iktar ovvjament. Liner, lipstick u mbagħad il-gloss fuq. Meta tagħmel il-gloss tagħmel kull imkien jew hemm xi partijiet li tista' inti tagħmel. Issa jiddependi jekk ħadd tagħmel lip gloss biss ħadd tagħmel kull imkien. Jekk inti ħadd tagħmel il-lipstick u lip gloss fuq u tista' tenfażizza fuq in-nofs tax-xoffa biex inti tkabbar ix-xoffa. Fil-lip gloss jidhru iktar kbar ix-xoffa jew jidhru iżgħar. Le, fejn għandek oġġetti le ħajder ikbar. Biex tiċċekken. X'għandek tagħmel? Biex iċċekken jekk inti għandek forsi xoffa kbira ħafna tiċċekkina,
tista timla d-dawra ta' xoffa bil-foundation għall-inti tatti l-kulur tijak, tamel l-lipliner izar mi xoffa tijak u tuża lipstick mat. Tuża lipstick mat? Għaxi fatta jinti il-le. Għaxi għattamel lipstick il-le għat tiġbet l-attenzjoni tal-fuq. Ok. Alright, mela, il-prezzi tagħhom tal-lip gloss? Mela, lip gloss kifedna jiġu f-bitwintax il-kulur differenti u jiġu għal-prezz ta' 5 euro. 5 euro bit, kifed innaraw. Ġiviri jistaw jazlu ktar minn kulur wi. Użgur li jistaw. Jina kif dem anka nitkellmu anka bejnietna unek fil-fatt anka kombinazzjoni smajtonka l-ġozet li tippruvaw kol propju dawna il-prodotti provatum vera marret tajb ħafna. Fil-fatt jina nisma' ħafna kommenti sbieħ dwar il-prodotti tal-Golden Rose, grazzi ħafna. Ovvjament l-aġent tal-Golden Rose, grazzi nirringrazzjawha ħafna lil Jackie għaliex hija vera persuna li taħdem ħafna. Waħda minn dawk in-nisa li nammira ħafna fix-xogħol tagħha. Ma kollox. God bless ħarif għandha l-familja tagħha u tlaħaq tilħaq mal-familja tagħha, però hija mara verament ħelo sinċira u tnuħu pjaċir anke naħdem magħha jiena u grazzi wkoll tal-li oġobha wkoll flimkien. Ma flimkien naħseb bilna ħafna għaliex ovvjament dan huwa tip ta' xogħol li m'aħna nħandu pjaċir ukoll inseguh. Allura meta anke speċjalment wieħed jipprova propju dawn il-prodotti jinduna wkoll li il-prezzijiet huwa prezzijiet li huma tajbin ħafna u l-prodotti huma professjonali għall-aħħar. Mela ħana ddu issa biex nitkellmu fuq il-lipsticks li għadina hawnhekk għandna wkoll varjazzjoni kuluri ta' lipsticks differenti, dawn huma differenti mill-ġalġima l-oħra tajjeb. Ħana jdu wkoll x'inhu huma differenza minn tal-ġima l-oħra. Mela daw jisimhom Vision Lipstick kif għedna jiġu f'ħamsa 25 kulur differenti. Id-differenza hija li daw il-lipsticks ileqqu minnhom. Vol diri għandhom il-shine, jekk inti ħa tagħmilhom, ittara għandhom il-shine. Jleqgħu, jleqgħu. Jiġifieri kważim qas għandek għalfej tuża lip gloss fuq u jekk trid. Tuża lip gloss fuq biss jekk inti tittagħti iktar qawwa bħala kulur. Però bħala Vision Lipsticks dawn huma ġodda Romina. U kif għedna il-kuluri kollha, vol diri mhux għax badda l-kulur, kombinazzjoni jiena badda l-kulur, kull kulur għandhom dik ix-xajn fihom infushom. U tajbin għal min għandu dik ix-xoffa dry għax għandhom il-moisture fihom. Ok, alright. Hemm minnhom li huma matti wkoll minn dawn il-prodotti. Le, kumbat hemm lipsticks. Dawk hemm lipsticks oħrajn. Il-ġimgħa li għaddiet x'kienu, x'hemm differenza bejn dawn u. Il-ġimgħa li għaddiet kienu ktar setin. Ah, ok. Il-ktar setin jiġifieri jkunu ktar soft. Kienu ktar soft fil-fatt idumu inqas minn daw, daw idumu iktar minn tal-ġimgħa l-oħra. Fix-xoffa u x-xoffa, ġifieri għal dawk li tkellimna li jiklu l-lipstick. Aħjar dawn. Dan aħjar. L-ieħor huma ktar setin, għandhom feeling vera sabiħ fuq x-xoffa, però jdumu inqas. Jdumu inqas. Għal dawk li forsi jżommu għom iżjed. U jafu forsi jżommu ktar il-lipstick ħanajdu hekk. Però minnu minnu jgħidlek li jiena jitlaq li malaj. Allura wieħed jista' jipprova dawn it-tip ta' lipsticks li huma li sem ta' Vision. Meta inkom ħad tixtru il-prodotti tal-Golden Rose li llum hija ditta professjonali ħafna f'pajjiżna, naf li ħafna li tużawhom naf ukoll tmorru tajb ħafna li jkun hemm anke min jintaqa' miegħi. U jgħid li jisma jiena waħda minn dawk li nużhom ta' ngustom. Jiġu fuq jiena nużhom tal-Golden Rose kemm insibhom tajbin. U nħobb piċir għax fissaqsejn jiena qed nuri prodotti għalmenu li huma vera professjonali għaliex għandi telespettaturi li huma nistgħu ngħidu qegħdin jiġġudikaw propju il-prodott. Għax nisseħej jaħsbu li kemm inbijaw, imma fil-fatt għandhom prezzijiet tajba u l-prezz. Kemm il-prezz tal-lipstick? Il-prezz tal-lipstick huwa ta' 6 euros. 6 euros. Mela llum tkellimna fuq il-lipsticks li huma għall-prezz ta' 6 euros u għadna li għandna varjazzjoni ta' kuluri differenti għal dawk li xtiequ wkoll jippruvaw hemmhekk qed intaraw il-lip gloss li huma għall-prezz ta' 5 euro. Ukoll għandkom għażla. Għażla kemm ta' din id-ditta li l-Golden Rose però ovvjament blisem dawn ma nafx għandhom xi sema l-Ultimate. L-Ultimate lip gloss. U kif ukoll tal-Golden Rose li huma il-Vision Lipsticks li jinsabu hawnhekk dejja għall-prezz ta' 6 euro. Alright, mela, grazzi għal Gold Rose għaddal boħra, mekk għandna għom s-sibu n-numru tal-mobile fuq 994-77261, jidilli u kolli għandi n-numru tal-ħanut, pero fil-kas najdulkom aktar tard, fil-fat, pero aktar tard unkoll nistan kantikom il-number tal-ħanut għal dawk li forsi ma jgħidux ċemplu propju fuq il-numru li għedin taraw bħalissa, ma 994-77261 tkun tistgħu anke tingħataw aktar informazzjoni fejn għandkom tmorru biex takkwistaw propju il-prodott li verament tixtiequ dejjem il-prodotti tal-Gold Rose. Ibqgħu magħna għaliex kif tafu billi donne għandu ħafna u ħafna irkejjen li huma interessanti propju għalik li qiegħda sseguina.
Mela Lucia tinsab ukoll hawnhekk miegħi fejn illum ukoll se nkomplu nitkellmu niddiskutu ukoll rigward il-Perli. Il-ġimgħa li għaddiet ukoll tajnikom ftit Toma Żajra u llum se nkomplu intukom aktar informazzjoni. Illu kif inti hi? Jiena tajba, grazzi, inti tajba, illum aħjar inti. Iva, aħjar, il-ġimgħa l-oħra kont naqra. Konna daqs. Kont naqra kif jgħidu kanna, mhux hekk jiżgħuha, kanna. Daqs kemm ngħidu tajna u iva, kultant. Leħen jitlaq. Iva, iva, konna naqra żgħira ma niflax imma insomma. Illum ħan niddiskutu l-istess. Ħan komplu l-Perli Romina x'inha għalawil il-mara tal-Perli ġifi. Imma ħanajdlek, fil-fatt anka, kif ġibtaw l-affarijiet kulħadd bidha. Waħad idur mal-mejda. Idur mal-mejda. Vera. Għax hawn xtara hawn ħafna affarijiet sbieħ. Mela ħan nibdew minn hawnhekk dan il-prodott sabiħ tiegħna. Dak fresh water Romina wkoll. Huwa seed pearl għax hija żgħira ħafna, imma hemm ħafna strands. Tajjeb. Romina, nixtieq ngħid vera li qegħdin fuq dik in-naħa, però nixtieq ngħid illi kull set li jkun qed jinxtara, ikun qed jinxtara f'dil presentation box. Dik il-kaxxa li qegħdin naraw. Dil kaxxa fil-fatt hawn. Presentabbli ħafna. Eħe, presentabbli għax anke jekk forsi dak li jkun irid jaħseb għar-rigali. Ovvjament dak li jkun ġejb li jaħseb anke żmien. Iva, u forsi anke rigal tal-Griżma u hekk. Fatt li ħarb tiegħi qalli rom, qalli meta trid qalli morru qalli aħna nibdew nagħmlu xogħol. Rigali tal-Milied. Jiġifieri dak li jkun ikun qed jaħseb, jiena ġo qed naħseb ukoll biex dak li jkun ikollu presentation case sabiħa. Sabiħa, eżatt. Naturalment trid ikun set. Ikun set konflu. Ġvera, ġun, bat ovvijament ikun li ħajġ timsilet għandhom u koll il-bag. Għandhom il-bag. Kollox. Iva, xkun se tajli fuq? Mela, le, kon se naqbess fuq it-tini wahda. Tajjeb, dik hija to row, daqsxejn twila aktar mill-standard. Għandha l-clasp magnet, jekk tippermettu li ħanuri li hija faċli ħafna. Tajjeb, issa, din necklace, ħanuħodha daqsxejn f'idejja. Forsi id-direzzjoni. Bżax, tajjeb, ħajarawk. Però jiena din necklace branda tista' tilbis hekk ukoll u tinqafel u tintlibes mibruma. Biex inti brava. Tajjeb, issa il-clasp tista' tintlibes wara. Jew la ġenba. Jew kellha tintlibes fil-ġenb. Alright? Sabiħ ħafna. Issa għandi din necklace imħalta bl-iswed, fresh water li tiġi din, għandha seed pearls taħt. Tajjeb. Għandha ftit black fil-ġemp u l-freshwater pearls il-ħoxnin fit-tarf. Kemm sabiħa dik. Ħafna ħelwa. Bellezza. Għandek dal iswed jaqlaq ħafna xi qiegħda. Qiegħda fuq l-iswed, fuq l-iswed forsi mhux qed jaraw. Vera, ħan nagħmlu daqsxejn hekk. Eżatt. Tajjeb, l-iswed jinqala ħafna. Kemm sabiħa. Ħafna ħelwa din necklace u daqsxejn twila minn għandu għon u naqra. Bellezza, eleganti ħafna. Issa. Mela Lucjana hawnhekk f'idejja għandi l-clip-ons tajb li anke nruhom it-telespettaturi tagħna. Għalkemm aħna diġà rejna xi clip-ons Romina, però daw waslulli issa. Qed jintalbu ħafna il-button, il-plane kif fil-fatt qed jidher f'idejk, però clip-on għal minn għandu idnejhem ċarta jew mhux imtaqba. Issa, il-klip hija tal-fidda, alright, 9-5 sterling silver, u l-ħaġra hija fresh water pearl. Il-prezz tagħha jekk tridni ngħidlek. Mela. Ħanajdlek. Ja, 22 euros. 22 euros, u dan huwa silver. Qed nitkellmu fuq il-fidda u fuq il-freshwater pearl. Il-prezz ħrixtu vera kemm jista' jkun tajjeb, Romina. Proset. Għal dak li jkun qed tisaqsini qed naraw li nafu li fis-suq hawn ħafna prezzi differenti u wieħed irid ukoll iħabbel ftit naqra moħħu tajjeb. U jdur daqsxejn. U jdur daqsxejn aħna u x'vera qed ngħidulhom. Irridu nżommu f'moħħna li daw mhumiex imitation, dawn huma freshwater pearls bil-fidda. Tajjeb, issa. Proset, ċan iżjed? Għanna, is-set li urejt jena fil-kaxxa. Dak mibrum. Dak mibrum. Issa. Dak mibrum minnu. Dak mibrum minnu, lele, dak ma bramtu xien. Vera, tista tilbsu l-użi ġifiri u koll. Pero, dak jgħat naqra il-kulur tiegħu, jekk qed jinnotaw telespettaturi, jgħat naqra fuq il-pink. Issa, bħalu. Żommilhom hemmhekk. Ħanagħmlu għaw biex forsi nagħmilha eħfef għad-direzzjoni. Għandek l-abjad. Hemm l-abjad, tajjeb. Serraħtu hekk, dak jiġi bil-bracelet ukoll. Issa min qed jgħid forsi mid-dar, Lucjana ġabiet ċimsielet, jiena l-imsielet ġibthom fil-programm ta' qabel. Imsielet inqabbel ma' kull set li għandi, ġifieri ma jgħodux jinkwitaw telespettaturi. Għandna wkoll il-brazzuletti biex tajjeb li wieħed ukoll jkun jaf li wieħed jista' jankha jakkwesta brazzuletta apparti u ġifieri naħseb li qegħdin hemmhekk. Għandna waħda qiegħda fuq il-forrow, dika vera brazzuletta sabiħa l-perli huma daqsxejn ħoxnin. Hija four row, tajjeb. It-tri row u rejnija
fil-programm li għadda, għaxorejni, issa, xorta ġibtajin, edaw, għand il-mibruma waħedha, tajjeb, jak forsi nistaw naraw. Mela, daw għadda mibruma għanna triraw, emmek. Issa, għanna triraw. Triraw għanna ħoxna? Le. Di one row dik. Di one row ħoxna, u one row kem kem il-qiqa. Biex dak li jkun ikoll, issa, di. Sa mandu lazla. Jena ġib di. Din, ġibta tinqafel bil-magnet. Tajjeb. Tajjeb, biex dak li jkun ma jkunx jista' jaqfel waħdu jgħid li għax ir-raġel ma jkunx hemm jew ma jistax jaqfel. Dik taqfel bil-magnet. Alright, ġifieri. U dik nista' ukoll għal minn għandu l-pols oħxon nordna l-qisien. Alright. Alright, ġifieri. Tista' ċekken ukoll? Nista' nċekken u nista' inkabbar. Okay. Dik il- il-waħda partikolari. Arra, qabel ma mmorru għal dawk il-lus, malaj malaj ħanna raw dik għax dik vera sabiħa. Dik naqra fjura li għandek fil-ġemp tagħmel il-gost kollu ġver, dik importanti naħseb li nirbsuha kif inhi. Kif inhi, Romina, mela, kif inhi. Dik ħadd inxtar għall-klass kważi. Iva vera sabiħa. Il-perli huma ovali jekk qed ninnotaw. Ma daqs hija ovali mhux tondi. U l-klass fiha madrof perlu, ġifieri issa bih tagħha huwa hemm. Bellezza għandek vera se tgħid żbieħ. Plus li għandna xi ttieħ oħrajn taħdejja, għandna s-suwed. Hemm l-iswed. Dak ma ġibx ħafna dak iswed. Diffiċli ħafna biex isibu. Dak fresh water pearl iswed. Kif inhu dak necklace għalih? Necklace għalih, triraw. Triraw. Aw ħafna minn ikun irid il-kollier biss. U għandek bit-triraw ukoll, għandek bir-roża. Dan għandi għandi t-triraw ukoll u dan roża. Daqsxejn nude pink li kultant. Mela, tal-aħħar ħalli nkunu nistgħu nagħlqu għandna dawna il-. Ħanieħdu hekk imħabba l-klass. Ħanajlek dawk ankemmet għad tiġijiet fejn hawn min jilbishom għax kienu xi ħaġa dejnti wkoll eh. Tiġijiet griżma. Inti ħadd wieħed. Għalli gradwati ukoll. Għandek il-klass bellezza Romina. L-klass fija tal-fidda u freshwater pearl irrid infakkar telespettaturi li kull huma qed jaraw huwa noted. Importanti. Dan li ngħidu bejn il-perla u l-oħra hemm oqda. Jiġifieri dan jinxtara bracelet u necklace. Però għandi separates ukoll, minn irid il-brazzoletta biss xorta ħanbiħa. Alright, tajjeb. Kun fuq hemm silet għalihom, hemm brazzoletta għalihom, hemm ukoll necklaces għalihom, 2-1 kważi ngħidu bil-madu bil-ġid. 2-1-2-2-6-5-6-5-2-1-2-2-6-5-6-5. Hemmhekk meta ċemplu intkom se tisimgħu wkoll l-Lucien jekk intkom tgħidu xi informazzjoni tistgħu tistaqsu Lucien. Jew l-assistenti tiegħek. Jonkel anke tistgħu taslu wasla għand Tarras il-Belt Valletta, tajjeb tistgħuhom ukoll fejn tinsab. Jien ninsab Strada Zakkarija faċli. Le mhux le tqox titħaqx. Le qed ngħidlek xi qas biss tħares ikun itħaqlek bħal soltu jiena. Nafx qed tistenna. Le ma tistenna xejn. Le. Għax is-soltu tgħidilhom żoqgħod fil-kantuniera. Sadrajni għadi. Lex huwa fil-kantuni ra għandek issib dak il-ħanuġ kejken. Però qed ngħidlek mimli aċċessorji mill-li sbaħ xi ħaġa żgur minn imur hemmhekk u ma jsib xejn. Ngħidlu ħej ta' daqsxejn qansma. Daqsxejn impossibbli inta li x'hemm l-ammont ta' affarijiet hemm ħafna mkwantità wieħed xi. Grazzi Lucien. Grazzi Romina. Tibqgħu miegħek aktar tard, tajjeb ma narawx ħadd lebbisha wkoll il-protagonista. Ibqgħu magħna x'issa minn hawnhekk. Ħammur naqra d-dajra ħdej Lorna. Għaliex ħanna raw kull xini tagħmel fuq il-protagonista tagħna, tajjeb? Mela ninqgħu issa lil-Lorna kif għattilkom ukoll meta kont ma' Lorna u kellna wkoll il-prodotti għattilkom issa minn hawn ftit ieħor ħorsa taraw kif jintużaw. Għaliex kull prodott aħna li jkollna hawnhekk aħna rridu nkunu wkoll xhieda ta' dak li ovvjament inkunu qegħdin nużaw. Ġifieri, il-protagonista tagħna titkun dik il-persuna li aħna nippruvaw ukoll il-prodotti ħalli mbagħad anke intkom minn ġewwa d-dar tagħkom tkun tistgħu anke taraw kif jintużaw. U ovvjament prodott li huma faċli ħafna, però xi kultant dak li jkun ieħu gost meta aħna wkoll nużaw il-prodott li jkollna hawnhekk. Għandi lil Lorna mela l-darba oħra hawnhekk dejja fejn ovvjament hija l-makeup artist tal-programm tagħna nistgħu ngħidu belle donne, però ħdejna wkoll għandna lil Elizabeth hija l-protagonista tagħna tal-lum hija mill-Fgura u ġvera. Kif inti hi? Mhux ħażini. Tajba, m'hawnx għalik. Għandkom programm veru eċċellenti, kollha norhom il-programmi tagħkom. Ġifieri bella donna jogħġbok. Ħafna. U
et ħan xed għasqaja, forse nintazi. E, mela, lej missak le u kola. O, anki jek ma narromx matul il-ġurnata, ma kux nista bħallu, beda bjena narrom bil-lej. Tarrom bil-lej? Vero. Ċifir nkunu dejjem miegħek aħna? Ejja, għax jiena speċjalment bħalissa raġel mhux jietaw. U noqgħod fuq sufa, għandi sufa noqgħod nara. Li jaġobni, jo, dak fl-10 nofs jibda. X'ismuaw li jagħmel kar mis-sija sa l-erba. Sewwa, għax dak qajja jkun ir-repetizzjoni. U ħin għall-kollox għandi kun filgħodu meta ma. Eh, tarax filgħodu fir-repetizzjoni. Għax jkun fit 8 u nofs. Dak il-ħin fit 8 u nofs. Ta' fil-għaxija, it-tlieta. U bella donna kien nexxili na fit 8 u nofs. Thank you, Brussel, grazzi ħafna tal-li tkun. Thank you, Romina. Mista ma żilnilek, xu kum ma żilnik xu mbagħad. Ħajma ħeġ, kont tajt bejna. Eh, kont tajt ful noqt insegwihom minn għax aħna ma nkunux nafu telespektat. Imma aħna ma kif ta' batan m'għandix noqdux nażluhom vera. Aħna qawl kulħadd. Aħna nilqgħu kulħadd. Il-bib tagħna huwa miftuħ bera ħal kulħadd, Elizabeth. Laqas kont tu tafu minn jien, le eżatt, ekko, ekko. Qed tuħu gost magħna. Hi esperjenza ġdida wkoll. Jiem xtaqta xi darba. Kif inħadem il-programm, forse anke mid-darzija kien tibda taraħ differenti. Oh, bella, żgur taraħ. Allura issa kif taraħ hawnhekk, tibda tgħid ara hekk ara kif jagħmlu u jifqu u jħarsu lehem u jagħmlu law. Eh? Mhux vera. Esperjenza ġdida. Ħafna sabiħa. Il-make-up jogħġbok. Għadek ma maratu! Għadek li ta' mellorna jogħġbok. U mela, kolla. Għaxa nafla ħanuru, ta' biex tkullu sorpriza. Alright. Jogħġbok ma ta' tara tamil il-makeover. Għax jiena ċerti affarijiet ma tantx naqala biex nagħmilhom. Allora. Imma. Li ta' affarijiet illum la' għalli kollok il-prodotti. Mascara ma tantx inqala. Ma tinqala xi. Issa xtrajt wieħed mill-Awstralja għax jien hemmhekk noqgħod proprja. Eh mill-Awstralja? Mela hi dawal siċċu. Ehhh! Insalmu l-Awstraljani, ħalli forsi ma tek kollok il-DVD. Kien wara se barġi mat-tela, issa reġa' ġejna ritni għax iddejjaq waħdu. Immissjaw. Immissjawk. Xi ħaġa ħażina mi te toħtu sa damur il-funeral. Aw Malta. Eħem sa ma jsaħħax. Eħem ma x'tagħmel hija. Ħajja bil-qaddejja. Għalli x'taħseb jiena ddejjaq niġi jetlu hija hija. Mhux se titlaq. Eżatt, għandma għandkom it-tfal hemmhekk? Eħe. Għandkom it-tfal. Ċifier kontu Malta u tela. Għax iddejja għaw imma. Dak kik jgħamil kull darba għara ftit jibda jmissja d-dar. Jibda jmissja, ma malti ju. Eh, mela, ma. Imma jmissja l-Elizabeth. Issa jmissja, trilek. Imma l-kom toqgħodu lejla Awstralja. U ilu 60 years. Ilu 60 sena, għandura kważi jiġi su Awstralja, vera. Verissimo, u imma inti hawnhekk timmissja. Għax. Għandak suq hawnhekk u l-Awstralja, imma hemmhekk ċerti postijiet waħdi ma mmur. Fidlam speċjalment bża u ċerti postijiet. Differenti naħseb il-ħajja hemmhekk. Il-ħajja sabiħ hemmhekk imma affarijiet biex tiddiverti. Pereżempju hawn noħroġ mal-ħbieb. U niġi fil-għaxija ma jimpultax, ma nibżax, imma tibżax. Hawnhekk hekk jgħidu, anke minn jiġi hawnhekk, anke turisti jgħidu l hawnhekk ma nkomx biża ta' xejn. God bless aħna għandna verament pajjiż li dak li jkun vera m'għandux għalfejn jibża u vera minn safe, pajjiż safe ħafna. Mela, Elizabeth, dina xi esperjenza vera minn ġdida lik mill-Awstralja, vjeġejt Malta u sebt ruħek hawnhekk. Ma kien sena l-oħra ta' ġejt siċċu. Mill-Awstralja ġiet għall-holidays biex fuq television. Fuq television Malta. Awstralja. Fuq television Malta. Ma għadd ma applikajt. Għadd ma applikajt lejn Awstralja, għadd. Imma hawnhekk issa iktar bil-konfidenza. Eżatt. Eżatt, eżatt. Jiena fil-bot nibża. Ġifri, meta sa terġa' titlaq. Darba tlifta. Vera? Ejja, ejja tlif. Ma twaqaf fil-lights. Imma jgħinu kux, jtu kajnuna. Ma twaqaf fil-lights kon fil-friju, imma sa xindu. Ubadda r-raġel għalli kif waqaf fil-lights itħamurni. Għalissa follow jani għalli xintara first turning on the right, dur terġa tiġi. Imma dem helpful u kol ġifiri, jem ħafna nis helpful. Jina għandi u kol nis u kol familjari li jiexu u kol ġewa l-Australia, unselmu u kol l-Australjani li għal kem forsi ma jisegbuni u xima jisa jisegbuna u kol għankallum il-ġurnata bil-live streaming. Ġifiri għanna live streaming, imma forsi ma jisegbuni. U kolla kellimon fuq l-Skype, jina għanna fil-kompjuter. Eżat, eżat. Proset, proset. Issa kemili għawet netallem il-beading. ċe t-tallem? Beading. Ix, ġmil, proset. Mela issa se jkollok iċ-ċans li għanka tidħol fil-websajt tagħna li hija www.belle-donne.net. Mela tmur hemmhekk tkun tista' tara anke l-filmati tiegħek u tkun tista' tara anke xi ritratti li jkollok waqt il-programm tagħna.
Imbagħad niktibulek għal tkun tista' segwih. Ta', mela anke t-telespettaturi tagħna l-Maltin u anke l-barranin jistgħu jidħlu fiha naturalment wieħed ikollu l-internet u jidħol faċli ħafna. Mela llum vera faċli ġifier dawn l-affarijiet. Mela se nkomplula kemm ħelwa l-iżbiet tixtieq nibqa' magħha ġurnata kollha jien. Kemm ma tixbax magħha. Kemm vera ma tixbax magħha għandu raġun jien mistaq ħiet ar-raġel. Ġifieri fis-serjetà kollha tnejlek. Mela. Xinu x'għallet? Għallet t-sajjar ta' fetlu mela ħja ħat b'dak. Ħja t-sajjar li mawx għan ikkem t-drabu sawa mil ta' t-luwek. Mal-karn mela. Mela xinu t-najdlu? Il-raġel ti għaj sajjar ta' jeb u sibu l-estu. Mela, sena mela. Mela, l-lum ħan namlu la' lipstick. U sajt ħan sena uża la' lipstick mat biex nur jom kif japplikaw il-gloss, l-istess gloss t-tkellimna fuq, biex jaraw meta jkunu jridu ikabru x-xoffa. Sewba, xufti għavera minn żgħar ħafna wkoll. Elizabeth? Mela, għanda l-liner diġa l-est, kifet taraw. Imma ma kabbartu li, xo għalitu għan normali. Ħallejtu fuq il-xoffa li għanda, l-min forsi jibza ikabbar il-xoffa. Il-xoffa, għannur jom, kif billi b'gloss jistaw juru illi xoffa tider ikbar xorta. Dnub li musta jarak il-sarraġe, ma xorta jarak ta? Għaxi konna l-filmat tkun tistatar julu. Kamu kolur sabiħ dak il-kolur? X'kaler hu dak? Mela, dak huwa il-kaler 02 tal-Velvet Matt. Nitkellimna. Dak għadna ma nitkellimniex fuq. U dak tilkom li tuża il-gloss fuq il-matt biex jaraw kif jitkellem. Dak għadna ma tkellimniex fuq. Velvet fuq il-Velvet. Mela, f'dal-każ kemm japplikaw bil-brush tagħha stess. Dak tal-lum? Eħe, dak tal-lum l-ultimate li tkellimna fuqo. U dak ħa nagħmlu fin-nofs biss? Jekk tagħmel fin-nofs biss, Romina, tkabbar ix-xoffa. I see. Issa, f'każ li trid turi x-xoffa kollha tleq, kemm tapplika fuq x-xoffa kollha? Tiflaħ naħseb ukoll. Nippruvawlaħ ħalli jaraw Elizabeth. Tiflaħ, tiflaħ. Vera jizi biex japplikaw ħro għax il-brax vera tejnek kemm inti tmexxi. Tejnek biex tmexxi mal-maddawra tax-xoffa. Proset, proset ħafna. Mela tkellimna dwaru, dak huwa għall-prezz ta' jprinorulhom, għall-prezz ta' 5 euro. 5 euro. Prezz ta' 5 euro ta' jibli anke għal darb'oħra narawh biex anke għal dak li jkun. Illum tkellimna fuqu. Ġifieri minn immissija ħajja ra naqra repetizzjoni ħalli kun jaf fuq xi tkellimna. U ovvjament illum orejnikom ukoll fuq Elizabeth m'hemmx għalfejn m'hemmx età wieħed juża. Le laqas xejn. Gloss u ġvera. M'hemmx. Kull età jiġi. Fil-fatt qisu wkoll li għandha xufti wkoll sbieħ Elizabeth. Eħe. Għalkemm huma żgħar imma għandhom ix-xejn għadu sabiħ. Għadu sabiħ, għadu sabiħ ħafna. Okej, mela ħan fakkarkom ukoll li wieħed jista' anke iċempel lill-orna. Biex hekk wieħed forsi għandu xi okkażjoni fil-qrib jistgħu jċemplu għal fuq 9-7-7-7-0 lum qed jeħlu lin-numri. 7-4-7-0 nfakruhom ukoll li kull tip ta' okkażjoni l-orna ovvjament tkun tista' taqdikom ovvjament skont id-dat li jkollkom intkom għandkom iċ-ċemplu u tiftehmu magħha l-prezzijiet bħal soltu huma ta' 35 euro. 35 euro. Għal l-irtok tajjeb, ġifier jekk inti ser tiżewweġ jew inkella inti il-mamma tal-Arusa jew inti il-mamma tal-Arus u tixtieq li xi ħadd li jagħmel lek il-makeup professjonali tistgħu iċċemplu lill-orna għal 35 euro. Grazzi, Lorna. Grazzi. Nirringrazzjak lilek Elizabeth, jiena ħa nintaqam jekk iktar tarta. Għaxi se jidu jagħmlu lek xarek tajjeb u għandek il-makeup vera sabiħ ħafna. Jiena sena l-oħra, għax daw tal-kunsil taf li jagħmlu daw. Daw il-korsis, mort il-gudja u kol. U xamilt? Għamilt, vek tal-lim namilna għamejka. Prozet, ma ta' qalba għat, prozet, ikkandom ikunu. Isimaw, fti, taraw naqra, dan huwa xempju. Lef, kollox nitħol il-computer b'dejtu l-Australia, x'kienem tħallas 20 dollars. Għanna Malta u koll, għanna u koll anka. Għalek, jek għet imuj. Ekku, għal-konsilli fil-fatjatu ħafna korsi. Għalek, għanna kim fxej, s-sena, għal s-sena, il-kompjuter mux bejzi. Għan komplini tal-lem iktar. Issa, hej, intermediate mela mort. Fi, għal s-sambat aktar tar tal-advance, tajjeb. Brava, le. Ma naħdim ċanda 69. Allura, b'għaddeja, tajjeb, b'għaddeja, proset, natuk aktar kuraċ. Grazzi, mela, jibqaw ma naħalli minna unek s-sanna d-du għal-rokna l-imis.
Malessa wasanna wkoll hija rokna żgur li tinteressa lill-posta fejn illum se naraw ukoll il-ħwejjeġ għall-darbora tal-Unique Taste tal-Belt Valletta fuq il-modelli fejn naturalment fuq il-modelli ħadd tarawhom ukoll b'mod differenti u żgur se jkollna kummenti li huma pożittivi ħafna x'vera għandna ħwejjeġ verament żbieħ ħafna. Mela mija għandi lil Josette u nilqgħu wkoll magħna kif inti hi. Alright. U għandna wkoll il-modelli bil-ħwejjeġ verament żbieħ aħna ġabdejna naraw ċertu kuluri kulħadd beda jażel wkoll ċertu ħwejjeġ li orġobhom iżjed ovvjament wieħed jew l-oħra. Mela, ħana għandna hawnhekk qed ninnaraw proprju lil Debora fidejn ġo. Illum qed naraw il Debora li bsa play suit, jew kif kont ngħidulhom qabel jump suit, ġew jump suits ngħidulhom ħafna affarijiet. Hija xi ħaġa vera komda biex tilbisha u hija tista' tilbisha b'ħafna diversi modi, casual, casual smart. Jiena libbista b'dik il-ġaketta li dis-sena il-bizzilla l-darba oħra reġgħet moda ħafna u dik it-tip ta' bizzilla wkoll hija xi ħaġa versatili immens. Il-prezz tal-ġaketta huwa bista 29.90 u il-prezz tal-play suit huwa bista 39.90. Hija kreb 100% jiġifieri mhix lajkra u tiġi fis-sizes. Jiġifieri mhix xi ħaġa ta' one size jew adattata biss għall-figura żgħira. Li għandha hija xi ħaġa kif diġà għadtilkom komda ħafna biex tilbisha, għandha dak naqra pockets. Peress li l-alzijiet ukoll huwa ġenerusi ġifieri huma bis-sizes Romina. Kif diġà għadtilkom il-play suit hija għall-prezz ta' 39 u dik il-ġaketta li tista' tilbisha ma' kollox. U Debora tidher relax ħafna għax tafat idea fil-wied. Kif għadnilha li għandha l-bug. Iwa, fil-fatt dik it-tip ta' ġaketta mbagħad tista' tilbisha ma' xi xtrid, ma' pensi skirt, ma' jeans, ma' xi qmis. Roset, roset. Ġifieri jiena nħobb biex kemm jista' jkun ikunu nistgħu nilhom ukoll inies li inti ma jfissirx li ħaġa tittir. Wara kilbis il-ġaketta inti fuq dik il-play suit, għax inti tista' biex taklik kun għandu dik is-suit. U jisa l-varja eża. Din hija xi ħaġa li mhix adattata għall-figuri żgħar ħafna, huwa tfajlit, hija għal darba oħra hija play suit kif qed taraw hija xi ħaġa pjuttost eleganti u tista' tilbis anke bħala club wear. Il-prezz tagħha huwa ta' 39.90 hija komda ħafna biex tilbisha, kif tistgħu taraw anke hija xi ħaġa xirqitilha ħafna xirqitilha. Fil-fatt Naomi mhux sejra żwar. Naomi mankanda dak id-dettall tal-waist u kif diġà għadtilkom, jiena meta tkun xi ħaġa li tiġi bis-sizes u adattata għal kull tip ta' figura ngħidilkom, però di adattata għal figura żgħira biss. Tkun irqiqa li hija. Fil-fatt dawk jiġu wkoll bis-sizes għax jiena taf li one size ma nħobb. U tkun anke twila? Le mhux daqshekk għax il-qalzi tagħha dak tista' tella u tista' tilha biha kif trid. Iktar il-quddiem forsi anke tkun xitwa u hekk tista' tilbis anke ma' boots jew xi ġaketta ma nafu li dal club wear hija xi ħaġa li tinfittxi ħafna. Kif diġà għadtilkom hija l-prezz ta' 39.90, ma nistax ngħid li hija xi ħaġa versatili u tista' tilbisha l-ħafna affarijiet, però tista' tilbisha anke jekk ikollok tiġ, ġifieri hija xi ħaġa għal xi ħadd żgħir li hija adattata wkoll. Fil-fatt fuq Naomi hija teret ħafna xerqitilha u żvera. Adattata anke dik it-tip ta' figura. Fil-fatt nista' li nista' ngħid illum preferejt li nġib ftit play suits. Ħafna nies qal il-play suits reġgħu hija xi ħaġa moda ħafna. U kulħadd jista' ma jilbishom tal emot jew le. Ma tix tkun qawwija għal. Le, jekk tkun kif suppost, jew forsi maqsuma tista' tilbis. Jiġifieri maqsuma. Jiġifieri pereżempju. Jiġifieri pereżempju l-qalzi tagħlih u t-toppa li inti tista' tiġi xi. Ma tkun sħiħa. Le, ma tkunx sħiħa. Saħnu rikom ukoll iktar. Eh, għandkom ukoll mhux sew, right, kemm sabiħa. Għandi vera sabiħa. Għandha stil sabiħ immens, hija anke l-istajl tal-qalzi tagħha il-materjal Romina bellezza. Kif materjal u dak? Dik hija kreb imma lajkra. Jiġifieri għandek ftit żgħira lajkra ukoll ma nistax ngħid li adattata għal kull tip ta' figura x'in kun qed ngħid xi ħaġa li mhux kif inhi. Dawk anke t-tip ta' qalzit li għandha hija xi ħaġa li turik li hija ġovani l-immens. Il-prezz tagħha huwa ta' 79.90. Hija xi ħaġa adattata għal tieġ, adattata biex tilbisha taħġlek. Il-ġimgħa li għaddiet Romina nista' ngħid li tlaqgħu tajjeb ħafna lill-biesi tal-Greasy. Kemm kienu ħelwi. Ħafna. Fil-fatt ġibt xi ħaġa oħra li di waħda mill-favoriti tiegħi. Li wara jista' hija xejli. Rajt tat-tara. Xejli hawnhekk libsa din libsa li tista' tilbisha anke b'tajt
daq xi ħoxnin, jekk matriċ tilbisha forsi għal griż minn aktar casual anke tilbes xi leggings qasir magħha u mbagħad xi butzi daw li moda ħafna fuq dat tfajl iż-żgħar. Ma kemm inħobbu dak il-kulurin. Din hija xi ħaġa mhix tas-soltu. Hija l-prezz ta' 49.90 u kif nistgħu tista' tilbisha għal griżma, ovvjament aħna hawnhekk qassarnilha ftita ġvera ġita ħelwa mhux vera. Però di tiġi wkoll mhux biss sizes imma bil-lengths. Din hija biss ta' tfal fil-fatt jiġu sizes ta' 12 years, ta' 14 years u ta' 16 years. Infakkarkom 2-1-2-3-6-7-7-1 sisaw iċċemplu wkoll biex kunu tistgħu anke takkwistaw dawn il-wejġ li jadnulukom bħalissa. Mela nkomplu. Hija fil-fatt issa għandna modella żgħira oħra, libsa li adattata ħafna għall-griżma kif tistgħu taraw anke il-kuluri tagħha. Wara di li għandha din hija posta libsa ta' tfal, ġifieri mhix tal-kbar li bisniha fuq iż-żgħar. Nikol anke l-ġimgħa l-oħra kellha żewġ ilbies iż-żgħar. Iwa, u fuq Nikol xerqu immens ukoll. Fil-fatt dik wara Romina hija fija l-elastik biex inti tista' tilbisha versatili kemm trid. Minn ma jridx bolero jista' ma jieħux ukoll, għandna l-bolero ħadra minn ma jridix blu, però anke biex immeċċejnila ma jnejha hija sabiħa. Ħarġet ħafna sabiħa. Il-prezz tal-bolero hija 19.90 u l-prezz tal-libsa 39.90. Fil-fatt daw tista' tikkombinhom dejjem kif trid. Jiġifieri tista' tilbes din libsa ma' ġlek, għandna ġlekiet qosra, dejjem għall-gosti ta' dak li jkun. Nirringrazzjaw ukoll. Kemm dik il-prezz? Il-bolero għal 19.90 u l-libsa 39.90. Libsa waħedha ma jdilhom mobla najhom min ikxi x'njarhom min jisimha. Min jaf kemm tiswa. Tiswa ħafna din. Mela. Jew Nikol. Fil-fatt Lindsay llum Lindsay barra li ħabba tiegħi xi ħadd ġoli xrajla kollox hekk għandha dik id-dera sofistikata Lindsay u din hija tip ta' playsuit però kif għatlek il-qalzi tagħleh u t-topp għalih. Issa jiġu bis-sizes Romina jiena ma nħobbx inġib affarijiet bla sizes kif taf inti. Issa u tiġi wkoll anke qalzi ieħor tip ta' qalzi ieħor issa dal-qalzi huwa għall-prezz ta' 19.90 u l-prezz tat-topp għal 39.90 kif tista' tara. Issa playsuit ġorta. Il-qalzit minn irid qalzit biss tista' jieħu qalzit biss u xi ħaġa li tista' vera tagħmel mix and match biha. Hekk hija casual smart, tista' tagħmilha anke xi ġew, tista' tilbisha wkoll anke għal tiġ, jew issa jibdew dal-ġranet ta' cocktail parties. Imma dik xi ħaġa li ħadd tilbisha kemm parties, kollok xi staff parties. Tista' tilbsu ma' xi street. Mela, Bernis libsa ketsjut l-istess ma jistax jilbisha kulħadd, hija nude. U miksija bil-lej, sabiħa mens, hija l-prezz ta' 95 euro. Kif tistgħu taraw hija adattati biss għall-figura żgħira. Anke t-tip ta' qalzit kif inhu hija naqra żgħira low waisted. Dawk fil-fatt jiġu biss size 6, 8 u 10. Kif tistgħu taraw huma sabiħa immens. U l-Bernis iżjed tard ukoll ħa naraw. Ma x'Bernis naqra twila, ma tkun nara iktar qasira. Iva, ma importanti. Ikollok figera li hija. Għax intkeffa kull ma jkollok bżonn. Mhux vera. Drabi. In-nies jibżgħu mill-length tal-qalzi tal-font. Eh, ok. Issa, dik il-problema jekk tkun twila ħafna. Għax ma kontx tirranġaw, però jekk ma tkunx daqs. Il-font jista' jirranġarhom minn taħt. Jiġifieri grazzi l-Bernis, Bernis ifimni jixraqilha kollox għandha figura perfetta. U issa ħa naraw il-ketsjut il-favorita tiegħi. Hija xi ħaġa eleganti. Għandna l-analiż. Bil-mudella favorita tiegħi kollha l-favoriti tiegħi. U ġdina naqra ktar vera. Nafuha ħafna żgħira. Hawnhekk qed naraw lill-analiż. Illum xebba lajbierek. Din il-ketsjut li hija eleganti. Din mhix xi ħaġa li nista' ngħid li versatili, xi ħaġa li tajba għal tiġ, però senswali. Jiġifieri għal dik it-tfajla żgħira jew dik il-mara li ma tridx tkun daqshekk serja. Trid tkun eleganti. Jien pereżempju ma ddejqni xejn li nilbisha pereżempju stift flaxija, però naf li ħafna min-nies ma jgħidux gost jilbsu daqshekk pulit. Analiż kif tistgħu taraw għandek imbagħad ukoll dak id-dublet tax-xifon fiha fuqha hija xi ħaġa li hija esklusiva, hija l-prezz ta' 116, hija eleganti immens. Mela dik tiġi bis-sizes. Qalzit u le hija qabel qalzit. Hija playsuit ukoll. Okej, sa tidher għandek dik ix-xifon nara mad-dawra qed tidher iżjed issa qed torina anke b'saqajja. U għandek dik fil-ġemp issa xifon imdendla. Iwa, mhux fil-ġemp biss Romina dik għandek il-ħaġa. Iġu dublet. Brava, tipu ta' dublet. Hija playsuit mhix daqshekk komuni. Nirringrazzja l-modelli. Durinna waħda hija analiż, ħalli naraw naqra nkam wara, okej, all right, sabiħa ħafna. U inti mixja dik għandha flow vera sabiħa. Vera. Il-playsuits ovvjament jiġu kif diġa għattilkom bi-sizes, mux one size, jina l-one size ma nħobbux, ma nqabbix minn.
Pero aħna llum ukoll morejn jom dik l-għażla sabiħa anke tal-play suits li sejjaħnilhom ukoll jumpsuits jew catsuits kollha sejkulhom ukoll fi żmien tal-ladies kienu moda. Ladies moda ħafna reġgħu anke lilbiesi. Ħafna. Jiġifieri. Però ovvjament taraf stil iktar differenti ġew. Romina, jekk ikollok libsa tal-ladies u l-istess verżjoni simil tagħha llum, tarafha minn 7 mili bot u m'hemmx għalfejn tkun professjonali biex tarafha, għax tarafha. Vera. Tnejn u wieħed 2 3 6 7 7 u wieħed hemmhekk ukoll orejnikom l-għażla sabiħa mill-Unique Taste tal-Belt Valletta. Issa minn xiss aktar tarta. Nirruhom iżjed. Se nirruhom iżjed ċażet ta' tkun magħna biex terġa' torina wkoll għażla wkoll sabiħa anke fuq il-modelli. Ibqgħu magħna. Grazzi Romina. Grazzi Ġo. Mela nsellmilkom għal darb'oħra u hawnhekk jiena nilqa lil-Dorjet li nisma ħafna affarijiet pożittivi ħafna fuq Dorjet. Ngrazzjakom ħafna għaliex ħafna tħodu l-inzjattiva wkoll ċemplunna li anke tibatulna diversi messaġġi anke saqsuna fuq Dorjet. Naturalment aħna wkoll waqt il-ħin tal-offiċin tagħna aħna nkunu nistgħu anke ntukom aktar informazzjoni. Iżda hawnhekk f'dawn il-ħin li konna jiena noħu gost ukoll għaliex ħafna minnkom tgħidulna li anke titalmu minn l-affarijiet li anka titkellem dwarhom Dorjet. Infatti, għalhekk huwa belle donne, l-belle donne l-kemm li aħna jkollna l-prodotti, meta jkollna l-prodotti dak dejjem huwa importanti għaliex jiena nemmen meta wieħed jixtri prodott huwa dejjem importanti li jkollu l-informazzjoni. U naturalment jekk ma jkollokx nies li huma professjonali biex jibgħu jew kellha anke biex joffru l-prodotti li jkollhom, naturalment jisek inti m'inti tixtri xejn jew kellha jisek li inti meta ħad ixtri ħaġa mhux se tkun informat b'dak l-oġġett. Iżda belle donne huwa differenti, huwa differenti li x'aħna hawnhekk inġibu l-esperti li jkollhom ukoll proprju il-prodotti li aħna intukom l-informazzjoni twarhom u anke nkunu nistgħu ngħinukom biex iwaslukom biex tagħmlu l-għażla tajba. U għalhekk anke Dorjet tinsab magħna għal darb'oħra f'belle donne b'aktar informazzjoni bħal ma nagħmlu dejjem kull ġimgħa u ġveru għal darb'oħra anke din is-sena komplejna inżidu aktar informazzjoni u aktar prodotti. Fil-waqt li ġimgħa li għaddiet marru tajjeb ħafna anke dawn is-papel li tkellimna dwarhom li huma adattati għal diversi anke kondizzjonijiet anke differenti x'issa ngħidu anke minn ibati minn ċertu kondizzjoni bħal pereżempju eżema wieħed ukoll jista' jsib dak il-prodott li huwa adattat biex anke jkun jista' jinħasel bih. Però jiena nemmen ħafna li rispons li intkom dejjem tagħtu huma xi ħaġa importanti anke għalina. U dejjem infakkarkom li dawn huma l-prodotti li jsibu għamant l-Skindi Beauty Clinic li jinsabu ġewwa l-imsida. Informazzjoni aħna ntukom ftit li konna ħinijiet hawnhekk, però nħossuna li ntukom biżejt. Iżda għal dawk li forsi jixtuqu aktar informazzjoni dejjem infakkarkom li għandkom in-numru tat-telefon fejn tistgħu iċemplu anke n-numru tal-mobile u dejjem anke tużaw l-SMS li aktar tard fil-ġimgħat li ġejjin qed nipprova naqadhom f'xahar xahar ħalli ma jkollniex skerfix għalhekk fil-fatt mill-15 oħra fil-fatt anzi mill-ġimgħa d-dieħla se nkompli se nsaqsi proprju l-mistoqsijiet li qed issaqsu intkom stess anke lill-ħbieb tagħna ħalli nkunu nistgħu nsaqsu għom f-salt unkunu din uġbukom sewa. Mela, Dor, kif inti l-ewwel nisħi? Tajba, nispera li inti tajba. Tajba, grazzi. Tajba, ngrazzjak ħafna tal-li joġbok ukoll tkun magħna wkoll illum diversi prodotti u aktar informazzjoni tal-ispettaturi tagħna. Il-ġimgħa l-oħra wkoll qatna l dawk li l-informazzjoni li tajnihom anke fis-sider. U kien hemm ħafna nisa li oġbitom ukoll il-mod kif anke spjegajna fuq dak il-prodott li kellna l-ġimgħa li għaddiet. Dak kien il-boob and butt pick me up. Eżatt. Kien huwa prodott interessanti li huwa dan. Biżjutijiet essenzjali li jgħin biex iżommu il-ġilda tas-sider wieqa fuq importanti li dan jintuża darba kull jum. Ġeneralment dik hija l-indikazzjoni li nagħtu, rakkomandazzjoni li nagħtu. Naturalment kull persuna tkun differenti u skont il-bżonn ta' dak li jkun. Għal dawk li jkunu jridu mhux biex biss jissudaw il-sider u l-patata, però jridu wkoll ineħħu xi stretch marks, hemm l-stretch mark cream. L-stretch mark cream intuża f'diversi situazzjonijiet. Intuża għal wara operazzjoni, ikun hemm min għamel operazzjoni biex ikabbar is-sider
wara l-operazzjoni ħarġu l-stretch marks, intuża minn żgħażagħ li jkun naqsu mill-piece jew kellha jkunu għaddew mill-puberta u l-puberta joħorġu l-stretch marks ġeneralment joħorġu fis-sider, fiż-żaq, fil-koxox, fl-idejn, in-naħata wara tal-idejn, dawk huma postijiet normali fejn ġeneralment. Dak tagħmel prekawzjoni ma' fuq jintuża qabel jew inkella wara li ħarġu lek l-stretch marks ta' tuża. Ġeneralment ikun aħjar jekk inti tippreveni, anke meta jkunu għadhom żgħażagħ huma daw jarawhom kollha żejda, jarawhom li għandek kollok tidlik sejjet u ħas ikun qed jaċċettaw lilhom infushom li qegħdin jikbru illa għaliex ikun qed issir bidla kbira minn mintu jkunu tfal għal meta jkunu tfajliet. Allura dik il-bidla taf tkun naqra waħda traumatizzanti fuqhom ukoll. Allura mhux dejjem huwa faċli li jibdew jużaw. Għax inti ma tkunx taf se jiġrilek, imma l-dawk li forsi jkunu qegħdin jafu. Le, illa għaliex inti qed tgħaddi minn dinja għal dinja oħra. Minn dinja ta' tfal għal-dinja tal-adulti, tal-gbar, illi ta' 9 snin, 10 snin, 13 snin, mux dejjem ikunu l-esti għalih. Fizikament iva, imma emozjonalment u mentalment, psikologikament, ġeneralment ikunu għadhom tfal. Per dawk li kuna għadin jamlu dita. Dawk li kuna għadin jamlu dita iva. Nasib ikunu jafu li u maħa jibdew u ikollom dawn it-tip ta' stretch mark cream. U għandu jintuża wara li bnidem kunin ħasel jew wara banju jew kella wara shower kif il-ġilda tkun għada sħuna u ċirkolazzjoni tkun għada deh, dak l-aħjar żmien. Se jekk inti nsejtu għamiltu wara ma jimpurtax. Kif isir l-effett tiegħu? Xi kollha qed jaħdem? Da xogħol huwa li jgħin biex il-fibri tal-elasten u l-proteina tal-kollagen jissaħħu u jgħalqu iktar, hija importanti. U fejn ikun hemm anki il-ħjut bojot, dawk huma l-iktar postijiet li huma diffiċli biex inti tevita l-stretch marks. Il-ġilda tkun miġbuda, isek bużjieqa, tkun miġbuda ħafna, meta inti mbagħad tneħħi l-arja tibda ssib li kollha qisha linji ġew fiha. Dak huwa l-istess bħalma tiġri fil-ġilda, fil-stretch marks. Allura huwa importanti li jekk ikunu ħomor naturalment dejjem se ssib riżultat aħjar. Jekk ikunu bojot, l-stretch mark cream se jgħin ukoll. Intuża u dan jintuża faċilment fil-fatt, jiena bħas-soltu ħanuża lilek bħala l-modella tiegħi u qed ngħidu li inti kull m'għandek bżonn ammont żgħir fuq il-parti tal-ġilda li hija affettwata. U se tapplika b'dan il-mod, inti se ssib, ħanajdu li hawnhekk din hija parti missi jew parti mill-koxxa. U hawnhekk hawn l-stretch marks. Mela tirid tapplikah b'dan il-mod, tmexxih u jekk jista' jkun tagħmel dan il-moviment ukoll biex inti ttella ċ-ċirkolazzjoni. Meta inti ttella ċ-ċirkolazzjoni u mbagħad l-ġilda tkun tista' taċċetta hawnhekk qed tara diġà ħmar naqra. Dak huwa fejn intellajt iċ-ċirkolazzjoni. Ċirkolazzjoni tellaħ ħalli għaliex id-demm joħroġ lej wiċċ il-ġilda. Jiġbor l-ingredjenti ta' żjutijiet essenzjali li hemm ġew fih u jidħol iċ-ċirkolazzjoni. Allura huma jkunu qegħdin jgħinu l-ġilda. Dawk jiduru mal-ġisem u mbagħad jingħataw skont fejn ikun hemm bżonn. Partikularment fejn hemm l-stretch marks. Ok, mara li ħarġet tqila. Iva, jista' jintuża anki minn dawk li qegħdin irreddaw breastfeeding. Xorta waħda jista' jintuża li xiżjuti. Tista' tuża waqt li mara tkun għadha għaddejja bil-proċess ta' tqala. Għaliex il-li hemm fih mhumiex ta' ħsara la għallhom u għasab tarbija, anzi huma ta' beneficju. L-stretch mark cream intuża wkoll peress li ju jgħin biex iżomm il-ġilda b'saħħitha u jgħinha biex tirkupra anki minn xi dbajja jew inkella minn xi affarijiet li tkun għaddit. Intuża wkoll wara l-electrolysis. Hawn min għamel electrolysis u dam għaddej ammont ta' sin bl-electrolysis. U riżultat tal-electrolysis kien li l-ġilda qisha tittebba, timmakkja, jkun hemm qisu pitting ngħidulu, aħna qishom ħofor żgħar, il-pori kbar, u jkun hemm anki pigmentation, hyperpigmentation jew hypopigmentation, jiġifieri jew il-ġilda issir iktar bajdanija, jew issir iktar kannella. U dak mhuwiex imbagħad ħaġa ta' pigmentation normali bħalma ngħidu għal tax-xemx jew hekk, però huwa ħsara fil-ġilda u hawnhekk jidħol l-stretch mark cream.
Tajjeb, importanti ħafna wkoll huwa li matul iż-żminijiet, issa nafu li għaddejna żminijiet sħan tas-sajf u nafu li kien hemm min trascura day cream. Id-day cream huwa importanti, nerġgħu nibdew nagħmluh għal dawk li traskuraw xi naqra. Ma dawn mhux affarijiet li suppost nużawhom kuljum. Għandek tużhom kuljum. Għandek il-cleanser, għandek id-day cream, għandek it-toner. Iva. Dak huma ġġett li suppost nużawhom kuljum. Però taf x'in sip Romina, illi minn ma jkollux prodotti bħal dawn li jkunu organiku li jidħlu malajr, jużaw prodotti li jkollhom il-mineral oil. Li jiġrilhom huwa illi l-ġilda qishom qed jalquha. U hemmhekk ma li japplikaw il-krim u bad jinżel kollu fl-għaraq. Għaliex ma jkunux qed jużaw xi ħaġa li tidħol mentri hija xi ħaġa li toħnoq lill-ġilda. Inti ma tistax tagħmellek, allura huma jwarbuh, huma minn għalihom li kull moisturizer huwa l-istess, le mhuwiex kollha l-istess. Fil-fatt jiena bħala biex nispjega u anke bħala ċajta jew lejna karozzi kollha erba' roti għandhom. Imma mhux kollha l-istess. Jekk għandek karakka, għandek jekk għandek xi karozza li hija b'saħħi taw tajba, karozza għandek imma karozza tajba. U nasab mhux kull ħadd ukoll jaqra l-ingredjenti li jkollhom ukoll il-krema li għandhom. Il-krim ukoll l-istess, fil-fatt ħanuri kemm veru jidħol dan huwa travel size tal-day cream u se nagħmlu fuq l-istess li huwa ħaġa se nagħmel ammont żgħir, da l-ammont biss ikollok bżonn. U se nagħmlu fuq l-istess parti tal-ġilda fejn jien applikajt l-stretch mark cream. Ħalli nuru kemm il-krim jekk tagħmelek inti tista' tinduna li daħal mal-ewwel. U se nerġa' napplikalek il-moisturizer li huwa ħaġa se nagħmel ammont kbir jara kemm jagħti dak bażikament nofs wiċċek inti għandek wiċċek żgħir. Attih. Ġifieri bażikament daqshekk biss għandek bżonn. Lew ħaġa għandek xi ħaġa li hija organika, ikkonċentrata, m'għandux ilma, mhux se jagħmellek ħsara m'għandux affarijiet artifiċjali fih u fl-istess ħin jidħol u ta' benefiċċju lill-ġilda. Jiġifieri aħna li dawk irridu nħarsu. Affarijiet li jkunu effiċjenti illi se jagħtuk riżultat. Jiena minn hawnhekk Dorja grazzi ħafna għaliex aħna jiena nista' ngħid hawnhekk direttament hawnhekk fil-programm tagħna. Lemma nkunx inkunu qegħdin nafu fuq xiex ħanitkellmu iżda, ovvjament forsi tieni forsi ftit tips, imma iżda xejn iżjed għaliex Dorjiet l-istaqsija tkun lesta li twiġbek lura anke bl-informazzjoni bil-aqal u edukattiva li toffri lilkom it-telespettaturi. Ġifieri importanti ħafna li dak li jkun anke jixtieq isaqsina xi tip ta' mistoqsijiet wieħed jista' jibatilna jew permezz tal-SMS jew anke ċempel fuq in-numru li qegħdin taraw bħalissa. Ħanajdulkom ftit il-prezzijiet, tajjeb, ħalli tkunu tafu kol fuq xiex kellimna. Mela. Nibdew bil-moisturizing day cream, dak huwa 36 euros li huwa dan id-daqs, dan huwa il-moisturizing day cream. Għandna tkellimna dwar il-stretch mark cream, dak li huwa 40 euros, tajjeb, u tkellimna dwar il- Boob and butt pick me up illi dak ukoll huwa 40 euros. Grazzi Dorjiet, grazzi Skindi Beauty Clinic, tinsab l-imsida 2 1 3 1 9 3 6 8 jew 9 4 7 7 1 1 0. Qed tistgħu iċċemplu hekk ovvjament issibu jew engage jew inkella ma tkunx ta' taqbadkom ħallu wkoll. Għada l-answering machine. L-answering machine. Ma xafritku għadha biex xogħol tiegħek li xogħol kol tan mistax titlaq minn idejk u xi ħaġa. Tajjeb, ħallu l-informazzjoni. Iviva, ħallu l-informazzjoni importanti li jgħidu isimhom. U x'għandhom bżonn. Għaliex ħafna jisimgħu l-answering machine jibżaw minna u jaqtaw. Ma nkunux nafu, ma nkunux nistgħu. Kemm jgħidu isimhom, jgħidu n-numri tat-telefon tagħhom biex intkun taċempilhom mhux għandhom bżonn ħalli tkun lesta li ċempilhom lura. Jiena nċempilhom lura, jistgħu serħu moħħhom jien inċempilhom. Imma jekk isibhom ingage darba u darbtejn, mhux se toqgħod kompli. Jinġieli jiġri jekk ukoll. Ma jirrispondu, allura mbagħad ma. Se taqta' qalbek, ma nkunx nistgħu fuq it-telefon jien xogħli huwa mal-klijenti. Ekko, grazzi Dorjiet, grazzi wkoll lilkom ibqgħu magħna. Kif tafu wkoll aħna fil-programm dejjem ikollna xi ħaġa interessanti. Santi għalik, għandula tajjeb li tibqa' magħna u mbagħad aktar tard fl-aħħar se naraw anke l-makeover fil-fatt kważi kważi waslet ukoll fil-finali fejn aktar tard se naraw proprju lil Elizabeth. Mela nilqakom għal darbohra miħaj fl-imkienu kolanka ma' Steve minn Secrets of India li jinsabu ġewwa ħattar. Grazzi ħafna tal-li joġibkom li tkunu ma'na.
anka f'dawna il-ħinijiet. Grazzi ħafna u li wkoll anka takkwistaw il-prodotti li aħna ikollna fil-programm tagħna Belle Donne. Il-ġimgħa li għaddiet orrejna prodott li kien verament interessanti u fil-fatt li Steve saqsejtu anka qabel ma taħalaw ġew għatlu kif mort, għalli mort vera tajjeb. U grazzi ħafna għalikom it-telespettaturi li joġobkom ukoll iċċemplu għal prodott li konna ħna fil-programm tagħna Belle Donne. Il-ġimgħa li għaddiet kellna il-prodott li kien slimming sprinkle li kien verament qiegħed tajjeb ħafna għaliex tajnikom ukoll ħafna informazzjoni dwaru huwa prodott li fih ħafna ħwawar differenti, prodott li tużawh mal-ikel. Kien hemm min saqsini diversi mistoqsija. Welcome to you again, Steve. How are you? I'm very well, thank you. And how are you? I'm fine, thank you. You're looking good, yeah. Thank you. Mela, last week some of our televiewers even phoned at our offices and they asked several questions. Yes. One of them was about the sprinkle and slimming sprinkle. That's right. Yes. They asked if they could make it before they cook or after the food is ready. Right, a good question. It's better to put it on after when the food is cooked because you'll get the most benefit. So when you've got the food on the plate, as you sprinkle salt and pepper, just do the same with that. Okay, and they asked me even the taste of it. The taste is like a sweet and sour. You know, so I think it depends on what you put it on, yes. What kind of food you put on. That's right, because it will change the flavor. If you make a good enough salad with chicken, you won't even taste it, I think, because you can taste the chicken and the tomatoes, maybe, or the cheese. You won't taste it. It's like herbs. It's like normal herbs. Absolutely, yes. They are Indian spices. There are 9 different ingredients in there. And obviously, you can just sprinkle it on. But if you like the taste, you can put more on. So it doesn't really matter how much you actually sprinkle on there. That's right. The benefit is going to happen. I've tasted them last week and they taste really good. Yes, I've been putting them on fruit and it's very nice on fruit, bananas. On bananas. That's right, yes, because it will still help to speed up the metabolism. It will still help you to stop you from craving and I think every time you open your mouth, you can put on the sprinkles, slimming. That's right. Yes, actually what happened yesterday, I missed my meal and I was very hungry. And I was with some colleagues and they said, Steve, put some sprinkle in your mouth. And I put some in my mouth and the hunger went away. It's true. Because it enlivens all the six senses. Even if you make some cereals, I think you can put on. If you wish, yes. It's good on toast, good on egg and beans. It's more good on food. Yes. It's more good on food. Mela, il-sinjora li anka ċempletinna l-offiċini u saqsitna rigward jekk fiex kun nitkellimna dwar il-ġimgħa li għaddiet li dak huwa tip ta' ħwawar li wieħed għandu jekk questa speċjalment minn xtieq ukoll iħaddem għaż iżjed il-metabolizmu. Il-prodott fil-fatt aħna wkoll spjegajnax fil-fatt Steve ukoll ġab hawnhekk xi ftit ukoll ikel bħal toast u bħal salads u koskos. Insomma, meta tlestu mill-ikel ovvjament intkom ħadd użaw bħal meta jiskom ħadd użaw il-bżar u l-melħ. L-istess ħaġa. Ovvjament, it-toma tiegħu kif qalilna Steve huwa xi ftit naqra aktar ħelwa sweet and sour, ma fil-fatt jiena meta duqtu ovvjament it-toma tagħhom jisekettuh ħwawar partikolari bħalma jisekettuh meta qed tuża ftit turmeric, per eżempju. Literalment inti ovvjament mhux ħadthom xi ħaġa ta' barra minnha, ovvjament inti ikollok l-ikel iktar l-ikel sattom milli l-ħwawar li inti ħaditfa. Issa, saqsewna wkoll how much quantity? Right, okay. You can put on 1/2 teaspoon, which is enough really. Depends on your taste buds really. I do put a bit more on myself because I like the taste of it. Okay. It's got a bit of turmeric in it, it's got black pepper and it's got a few more of the good ingredients. So qed jgħidilna li nofs kuċċarina biex tikkalkulaw huwa biżejjed. Jiena l-ġimgħa li għaddiet orejtkom kif tistgħu tużawh naturalment kemm taqbdu ftit u titfgħuh fuq l-ikel li ovvjament wieħed ikun lest mistissiela tiegħu u mbagħad wieħed ovvjament ikun jista' anka jużah anka meta jħorġ barra biex imur jiekol barra hekk. Ovvjament aħna rejnikom ukoll kif għandkom tużaw anka tuħdu xi plastic bag jew tistgħu tuħduh magħkom ġil-handbag. Mela, llum ħanitkellmu fuq xi ħaġa interessanti ħafna li ħafna mit-telespettaturi żgur se tinteressahom speċjalment għal dawk li qatt mużaw it-trifla. What about it-trifla? Trifla, well, it's the first step in any
weight loss program you do. We need to detox ourselves of all the toxins we get, and we need to get rid of these toxins so we are clean on the inside, and that will help a good foundation to start your metabolism working, because your cells are clear and you're absorbing the food much better. And do they work the same as the slimming sprinkle? No, they don't work the same, but they have the same effect. Result. Mm-hmm. What happens is that they're both for weight loss, and this one is more of a detox, a cleanse, which you would do while you are on a weight loss or just before a weight loss. Triflar, it's well known, obviously, not yes. only in India, but it's very well known in Malta now. I know. And the people just come in and they say, Triflar, please. And they know what it is, they know what it does. I know that usually you give us some examples about Triflar. Yes, Triflar, it's like I say, it's a detox, it removes toxins, and it fights the free radicals in our body. It fights them because the free radicals are what causes mm-hmm. the problems in our body, so we need to get rid of them. And Amla is in Triflar. Amla fights them free radicals, which is inside Triflar. And it wins, so it stops you from anti-aging. Because Triflar have several three. There is the Amla, Haritaki, and Hardak. Okay, so it's three. It's a colon cleanse. We need to have our colon cleansed on a daily basis. You know, we inhale bad toxins. We eat bad toxins. Yes. So, you know, people sometimes think, I just need a detox. Because they get bloated. That's right. Absolutely. They think they just need a detox once a year. No, you need a detox and a every cleanse. Every now and here. Yes. Every now day. And yes. Because you are breathing in bad mm-hmm. toxins. You clean your face every day. You have a shower every day. Why not clean your inside every day? It makes sense. Mm-hmm. Okay, so that's what that does. It removes all the mucus, the bacteria, the parasites that build up in our colon. And many diseases are caused because we have a dirty colon. You keep your colon clean and it will stop many things building up, even yeast, which stays in yes. there and it builds up. So when you have a bit of bread, mm-hmm. it will build up again. And that's why we get bloated. But if you're having a daily cleanse, you just seen up on the screen there, they got up the colon there. You can see that. You can see how the colon is, and it's keeping that colon clean and free from any bacteria and mucus. Għaxana kull ma niklu, ovvjament, ħaj għagħu fina, l-ura xikultant anka meta niklu ċertu affarijiet, xikultant ikolna bżonu koll namlu detoxifying li ovvjament għaw ħafna minn jużom anka bċertu ingredienti naturali. L-istess ħaġa kintkom ovvjament detox li għedin najdulkom aħna, dawna minn flok toddu tamlu għom, intkom istibuħom ġalesti, dawna it-tip ta' kapsuli li ovvjament ġabinna mijaw illum u koll għawnek Steve, u ma verament tajbin ħafna it-trifla fil-fat. Għattja waħda mill-iktar nista najdilkom prodott li jimxi ħafna anka f'pajjiżna. Għaliex minn ippruvah dejjem mar jerġa' biex jerġa' kwesta trifla. Trifla kif tafu wkoll għandha diversi wkoll ħwawar naturali, fil-fatt dejjem infakarkom li dawk humiex pirmli iżda dawk huma ħwawar li huma fin-natural, huma naturali ħafna. Tajjeb, ma tajbin ħafna għal dawk li jixtiequ jħossu aktar aħjar, speċjalment għal dawk li jħossuhom forsi x'naqra ġil ngħidu kemm qed inħossna minn fuq ħallum, kemm qed inħossni li qed il-metabolizmu tiegħi hu aktar slow. Saqsejtuk mhux l-istess ħaġa bħal dawk li tkellimna l-ġimgħa l-oħra. Għandhom l-istess iva effett, però ovvjament b'mod differenti. It-tnejn jaħdmu kważi l-istess, però waħda ssibhom li tista' ovvjament tużhom b'mod differenti li xiet fuqhom fuq l-ikel u daw mentri kemm taqbad u tiftaħħom issibhom kapsuli u toħodhom fuq jew xi xarba partikolari li tħobb inti jew b'xi tazza te, tajjeb jew b'xi herbal tea u tkun tistgħu xorta waħda qegħdin ukoll fil-vantaġġ għaliex tkun qed tagħmlu xi ħaġa tajba xi tieħdu wkoll xi ħaġa li hija herbal bħal herbal tea. U fl-istess ħin qed tieħdu wkoll Diana il-prodott li hija trifla. Trifla verament tajba ħafna. Naddafkom ukoll minn ġewwa. Tħossukom aktar aħjar, tħossukom aktar ħfief u tħossukom aħjar anka fiżikament, tux vera. Yes, tell us about the product and about the price. The price is 16 euros, but to Belladonna viewers, it's 15. Mela, il-prezz huwa ta' 16 il-euro u naturalment bħas soltu minn iċempel.
u dejjem lil Steve. Importanti ħafna li tajdulhom li segwejtu fuq belle donne, ħalli anka Steve ikun jaf ukoll li intkom tkunu qegħdin issegwu, ħalli dwar flok 16 euro, intkom ħatakkwestaw proprju dan il-prodott. Al 15 euro biss. And they get a free gift when they come to buy anything from the oh, shop. Oh, yes. And even they're going to have free tasting of some natural foods which we have. Iġifiri, jekk intkom tmorru u takwesaw propju dan il-prodott, intkom se jkollkom il-vantaġġ li anka Steve ħajorikom aktar prodotti ħajtikom ukoll id-duq u għandu xi kol samples fejn intkom ukoll tkunu tistgħu anka min nixtieq anka forsi l-sprinkle slimming min nixtieq iduq ukoll Steve żgur sejjer għajdulu ħalli tkun tistgħu id-duq ukoll. Tomati huma toma tajba ħafna jna għall-ngħid għalija. Ma kienx hemm xi ħaġa li dejqitni. Mela, it-trifla tinsewx li issemmu l-programm Belle Donne u għall-prezz ta' 15 euro biss. Ċemplu fuq in-numru li tidher bħalissa fuq 21 4 1 9 6 0 jew 9 7 6 0 5 2. Thank you, Steve. Secrets of India from Hattard. Thank you, Steve. You're more than welcome. Thank you. Grazzi, ibqgħu magħna. Wasalna s-saqal tarif kummerċjali fej ħal naqdu ma' Josette mill-Unique Taste tal-Belt Valle tal-Darbohra li kattilkom biex tibqgħu magħna għax għal-Darbohra rġajna għandna kollezzjoni sabiħa ta' ħwejjeġ fuq il-modelli tagħna. Ġo, għal-Darbohra tinsab hawnhekk magħna, tajjeb. Nafra ħad tibqa' magħna wkoll sal-aħħar. Ħa naraw il-makeover issa kalla jrid iktar tard ta' Elizabeth mela. Fil-fatt, jekk nistgħu forsi anke nibdew naraw il-modelli, llum trovajna kemm jista' jkun ikkombinawhom fuq Bornise din naraw dik il-libsa li hija lejs infurrata bl-aħmar, ħanaraw ħafna two colors. Jiġifieri hemmhekk qed naraw navy blue għax forsi d-dar u aħmar hija libsa vera sabiħa, ma nistax ngħid li hija libsa li titlibes minn kulħadd, jiġu bis-sizes u jiġu wkoll bil-kuluri. Mbagħad qegħdin naraw ukoll fuq Debora dik l-outfit li jiena vera toġobni, hija outfit vera eleganti, hija two piece għandek dubletto top. Issa dik versatili kemm trid. Tista' ovvjament jekk ħajkollok okkażjoni tilbisha kif inisħiha. Però mbagħad wara tista' tilbes it-top ma' qalzit is-sweat, id-dublett ma' ġlek u mbagħad xi qmis. Jiġifieri hija xi ħaġa li ma tkomx għalfejn tħalluha fil-gwardaroba waħedha. Il-fatt li kont se ngħid lek Bernisa da libsa dik it-tip ta' libsa li moda ħafna li naraw ħafna bit-tul minn wara. Quddiem ikun naqra qasir u wara tkun naqra twila. Dawk moda mhux. Dawk però l-libsa li għandha Bernis tista' tmur għal xi tip ta' okkażjoni peress li għadha għandek dak il-bitzilla fuq hawnhekk. U żgur dik tajba l-okkażjoni. X'tista' nibsula pereżempju biex inkun nistgħu nagħtu ċini. Dawk issa pereżempju minn uħossi l-bard bħali tista' faċilment tilbisha ma' coat. Jirbisa xi ħaġa naqri żjed stylish jista' jirbisha anke ma' xi bolero żgħar tal-fer iktar il-quddiem ta' jibda sħana. Jaw sorry l-bart jinħobb isħana meta jibda sħana. Meta jibda l-bart inġibuhom ukoll ma tista' tirbisha romina fuq ix-street, fuq xi bolero żgħira na l-Spanish bolero sal magħhom ġifieri mhix daqshekk. Naturalment hawnhekk ukoll għan-nażla wkoll differenti fejn nistgħu naraw anke sutux vera dik. Iva dik is-sut immens għandha fit sabiħa ħafna u l-materjal sabiħ immens ukoll. Nirringrazzja lil modelli. U dejjem infakkarkom ukoll tistgħu ċemplu fuq 21 2 3 6 7 7 1. Infakkarkom li qegħdin taraw ukoll għażla sabiħa ta' ħwejjeġ mingħand Unique Taste tal-Belt Valletta li jinsabu triq San Juan il-Belt Valletta. Fil-fatt magħrufa wkoll bħala l-libsa tal-ganċ. Bħala l-libsa tal-ganċ. Il-libsa tal-ganċ għax qed kont se ngħidlek din l-iktar libsa elegant. L-iktar libsa eleganti fil-fema tiegħi li din naraw fuq Lindsay. Lindsay għandha fimni hija mara eleganti, tfajla żgħira, insomma eleganti. L-istess dik qiegħda two piece, għandek dublett u top u tista' tilbsu kif trid. Ovvjament għall-okkażjoni ħad tilbisha sħiħa, però mbagħad ħad tilbes it-top flimkien ma' alzit, it-top flimkien ma' dublett plain iswed, tista' tilbisha kif trid ukoll. Sabiħa tiġi bis-sizes, jiġifieri mhix xi ħaġa anke Romina hija xi ħaġa rfinuta ħafna dik xi ħaġa. Naqra anke ċinturi li għandek naqra ċof li għandek fuq il-wiċċ. Iva, fuq il-wiċċ. Fija dettalji tagħha sbieħ ħafna. Issa ħanaraw ukoll xi ħaġa ta' tfal ma jistax jonqos. Wara Lindsay ħanaraw ukoll iż-żewġ modelli żgħar tagħna.
Xejli u Ġvera? Xejli u Nikola. U Nikola. Għax Nikola Naomi rrit ngħidilha. Naomi oħta. Naomi oħta. Pallema murda sekk. Fil-fatt hawnhekk sa naraw l-libsa. Fuq xejli qegħdin naraw dik il-libsa li bħalissa nistgħu ngħidu li tfajl iż-żgħar hija xi ħaġa li hija moda jmezz dawk l-skater dresses. Kif tistgħu taraw hija ftit żgħira high waisted. Naħsibhom tal-kbar kif rajthom u ġbitni din l-libsa. U di iż-żaddin li ħanaraw ukoll anke fuq Nicole, dik hija stil ta' libsa kif iħobbu jlibsu t-tfal Taljani. Jiena moda Taljana kif taf inti toġobni ħafna, dak il-Peter Pan color magħha dik il-Peter Pan color waħal very girlish, kieku ovvjament Nicole kienet il-libs tagħha kont qassarilha ftit. Imma hawnhekk il-link għalkemm Nicole xirqilha kollox ukoll, God bless. Kif rajna l-iżżar tagħna wkoll issa ħanaraw libsa li adattata ukoll anke għall-graduations. Dawn hemm kuluri differenti. Iva, l-ewwel waħda hemm xi kuluri minnha imma t-tieni waħda le. Hija hekk. Bella, dawn huma żewġ il-biesi li huma adattati ħafna tfajliet, però ġibtu għax huma simili imma kompletament differenti. Mela, il-libsa li qegħdin naraw fuq Nicole hija libsa li mela ħana raw libsa l-oħra l-ewwel, all right. Mela hija libsa tal-kreb, għandek dak il-kolor magħha li huwa mwaħħal mal-libsa, hija adattata ħafna sa jibdew da tfajliet tal-graduation għal taħt it-toga, libsa li tista' tmur cocktail party, tista' tmur tiċċ, hija libsa eleganti immens. Il-libsa l-oħra hija iktar bħala party dress jew clubbing. Fil-fatt għalkemm għandha dawk il-ftit żgħira pearls, dis-sena l-pearls huma top fashion, kif tkellimtu anke ma' Lucien, dawk il-pearls minnhom fija hija xi ħaġa senswali ħafna. Ovvjament għandha fit bellezza, għandha dawk il-ħafna cutwork. U ħanaraw ukoll ħafna kif ġiġa u rejtkom anke ħafna l-biesi. Dak in-nudu li ħanaraw l-iskin. Issa sinta jeb li ngħidu wkoll li għandha adattata biss għall-figura żgħira. Eżatt. Fil-fatt naħseb anke l-materjal tagħha torik li adattata. Dawn għalkemm huma stretchable dresses jiena ma nġibhomx one size laqas. Dik għandha wara kollu see through. Dawk huma size ukoll. Iva, dawk bis-size ukoll. Dawk jiġu 4, 6, 8 u 10. Mela, di l-libsa tagħna li hija libsa eleganti immens. Issa jibdew anke tfajliet żgħar ikunu jridu dawk l-ilbiesi għall-graduation party. Għandek quddiem ukoll hija fuq l-iskin hija two color shades, two color tones, għandek ir-red u l-black. Libsa eleganti immens, għandek wara backless, pjuttost low, jekk forsi anke analis tuħun għara paċenzja bi. Tistana rjunna. Mela ma tistax. Għanda għara bekles. Vera sabi. Umbata. Għandak il-brajid konzert. Min analisa. U għanda u kol anka dak il-tail. Pero il-sabiħ taħħa u għoddim. Għandek dak il-vi, dak jisu tipo ta' repover. Umbata għandek dak il-xol li u għanka fuq il-. Nishtiq na raftit ekko, proset, il-lajs. Dak il-xol. Għanna raħta ġan dattal verament sabiħa. Dakka kif qegħdin taraw ukoll għandek xogħol verament sabiħ bl-idejn hemmhekk. Iva, proset. U għandek ukoll anke l-ġemp jidherġi naħseb anke tal-ispettaturi jara. Qiegħda sitru. Iva, fil-fatt iktar il quddiem ħankun nista' nurikom ukoll anke naf li nġibu l-modelli u anke fuq il-catalogs x'iktar il quddiem nibdew ukoll anke nagħtu s-servizz dawk l-ommiet l-arajjes li għandhom tiġi s-sena d-dieħla jirċevu l-catalogs li min jixtieq jorda minn fuq il-catalog imma dak inkellmuhom fuq. Aktar tard, għax naf li iktar tard ukoll se ġibilna il-ħwejjeġ ikunu adattati għall-żminijiet ukoll ta' kważinijiet il-mamita tal-rajis, mamita tal-arus. U naħseb nimmaġina li dik is-sezzjoni ħad tkun verament interessanti ħafna. Ġo, jiena nixtieq nirringrazzjak għax naf li bħalissa din is-sezzjoni li bdejna din is-sena ittik ftit ta' xogħol iżjed. Però għal ovvjament tara l-modelli li huma libsin adattati biex anke dak li ovvjament ħad toffri inti kun jista' jasal tajjeb ukoll għat-telespettaturi tagħna. Però dejjem infakkarkom li tistgħu tmorru għand il-Unique Taste tal-Belt Valletta li jinsab triq il-Triq San Ġwan li aħna nsejħula wkoll triq il-Ganċ. Tajjeb, u morru wara u l-għażla sabiħa li issibu hemmhekk propju f'dak il-ħanu tistgħu issibu kull tip ta' okkażjoni speċjali. Kif dejjem ovvjament saraw il-Ġożet għandha tkun anke miegħi fil-programmi Pelle Donne, l-għażla baqgħet hemmhekk u anke il-ħwejjeġ li huma verament estussivi, ħwejjeġ li huma verament eleganti, anke ħwejjeġ li jkunu sportivi ma fl-istess ħin politi fl-istess ħin tistgħu taraw anke bajnejkom u tfissuhom anke bidejkom il-kwalità sabiħa li taraw ġewwa dan il-ħanu Unique Taste.
tal-belt Valletta. Pero xorta wahda tistgħu anke ċempli fuq in-numru li qed jidher li huwa 2 2 3 6 7 7 1. Thank you, Joseph. Grazie, un ringrazio ħafna l-Ivan Gaffiero li għal darbuħra protin għal-modelli. Grazie, grazie. Un ringrazio kol anka il-kamera persons. Ħafna kem ħadu paċenzja bina u direttur. Ħarġu vera menz direttur u kol. Mela, ibqa u maħna. Mela, nistgħu ngħidu wkoll li Elizabeth Lesta. Iżda għadna ma nistgħux naraw għax kull ma għandna hawnhekk dawn it-tlet girls quddiemna u l-paravendu. Iżda Elizabeth tinsab hawnhekk vera Lesta, Lesta Elizabeth int? Iva. Trid toħroġ Elizabeth? Iva. Qed tħossok komda? U ħafna. Mela oħroġ ilna ħa narawk hi. Yes! Ejja ħdejna, ħi. Rajt, il-make-up. Ejja ħan tik ċans tħares. Ejja ħan iġija. Dupli mandi f-femur il-lejla. Jo, ħosra vera, dupli ma uxer raġel il-lejla. Kun uħroċ wahdi, ma. Uħroċ wahdi, kiko. Maħbib. Mandekx fejt mur il-lum. Oh, santa. Kiko ħan uħorġu għahna uħorġu kmana ta. Ek uħorġu għahna uħorġu għal Elizabeth mana. ċiddilek bil-make-up? Jina wahdi noħroċ, ta' tanki ta' mort inġarro fil-libsa, mort għant. Brava. ċismu? Għant Josett? Għant Josett, eh. Mort għant dak il-dak il-ħan il-takar. Eh, uħat. Bimur emmek jena. ċiddilek bil-make-up? Uħafra, kollox perfekt. Eh? Veru nice. Kemmi ħalwa din il-marajdu li xaħġa dwar, rajt. Għax jina il-ftit li rajt għawnek, jgħan għarawnek. Unishtiq naqra xintkom kelkom ftit ċans. Tintaqaw naqra maħħaj b'dalurna. Jina ntaqajt me Elizabeth u vera mara ħelwa. Tkellimna ħafna, sirtna ħafna fajt fuq għajjena. Peress li insomma, laffajt li nafina jafu nisu kol, għax tkellmet qudiem il-televizjon. Ixirqula ħafna laffajt li għamennila, vera Romina. Ħafna. Inti kif mort maħħa bil-make-up? Le, tajjeb, l-ewenet ħallitni namilla kull ħagġa li rittijena, ġifiri, stajt noħroġ l-iftar affarijiet li xirqula. Toqot? Kemm ixirqulek, kemm ixraqlek il-make-up? Vera, fil-fatt inbidlet ħafna bil-make-up, Elizabeth, vera xerqila. Vera xerqlek, Elizabeth, issa kif jiġi l-raġġi, għamilu ftit ta'. U mela, jien nagħmel naqra. Issa fil-fatt ħaġġa nagħmilula issa meta jiġi l-raġġi. Rajta? Mela. Sibdet ruħ bidejja. Niġi nuġu moħra, mela. Mela, mela. Għalix le. Isma, ma tatax battikati. Le, għas xej, laqas xej. Doċa sabiħ? U kella ġidda preparata. Happy go lucky kollu xej. Għanda ġidda sabiħa? Mux vera, preparata u koll? Jena, għamil fejxiz jena. Tamil fejxiz. Għabel maġejtu kollu għamil. Brava. Proset. Għamil tlita, għamil tlita serba darbit fissena. I, proset. Għana raw naqra xaħanda tajdinna Josettis, xaħanda klipsa vera sabiħa ħafna. Minna unek nsel mul-dorjet, ma sax komanu lanqas Steve, tajab u lanqas illum il-boys, ma zidaw xitkunu maħna. U għajbinna Mario u koll. U għanka Mario, ma zgur kunu għaj kommenta u għahna ħagġorta, għan kommenta u għanka fuq xara, u għanka fid-dera taħħa. U għan ħalli l-Josett. Fil-fat, tajta lipsa pjuttost eleganti, għandek anka l-bizzilla, l-bizzilla bħalissa ħana raw ħafna. Pero għandek kombination ta' erba materjali fija. Fil-fatt għandek il-bizzilla, għandek is-satin li huwa nud naqra yellowish, mhux dak in-nud li huwa nud ħafna, għandek il-kmiem miksin u anka il-biċċa ta' quddiem. Imbagħad għandek is-self-designed li fuq il-ġaketta forsi t-telespettatur ma jistax jaraw daqshekk u l-kreb u li għandek sabiħ ħafna wkoll anke dik il-kat li ta' tiftit iktar definition bej il-bast u dik il-biċċa ngħidlejn tal-istonku. Ġifieri grazzi anke d-direzzjoni li tawna shot perfetta u grazzi wkoll għall-kamera crew. Hija libsa li għandha ħafna combinations u libsa li naħseb xerqitilha ħafna rom. Bellezza, qed nikkommentaw anke dwar xara. Għalli ġanda id-dera ta' xara u koll vera minn sabiħ u manka mil-kulur. Għajdi nafticċa mill-lek għalli x-Mario ma s-sax kum ma' għallu. Le, Mario kem għatak il l-ħra kollu xamlet li. Zeba u għaffarietek u blowjatiet. Kulur u koll. Għamlu li kem kem iktar skwaxili ma' namlu x-Mario ma ta' mortandu xini hoppi għabel għanna rafej.
U għalli t-tizbawx u taqtawx sa' kem t-ġijam. U dom 6 weeks, u għamx t-sordu. U mbatt, ovvijament, biddilek anka l-kulur. Kem iktar skur. Kem iktar skur, nasa paħjar, rux vera, ma' zil-kulur. Le, skur, mek jien u kollu. Imma bizxemx u għek iċċara. Eżatt, iċċara. Għax tajab li najdu koll anka fizmiet ta' xemx, ovvijament, l-istagġun jgħalaq ta' s-sajf. Iċċara, ovvijament, anka jibiddel dik naqra kulur, u xikultant bekk Mario jgħidilna kem il-darba biex anka dak li jkun anka jagħmel ċertu trattamentu jew sebu. Li anka l-kull tana nħalluħ sabbieħ u nibbustja u kifinu. Mela, ħana tuftit komment issa, ħata tiktu komment il-Lussien, mil-mot li anka forsi zejn it-lek anka l-accessori. Jena ftit l-Elizabeth li bista, għalix. Ekin jixra u? Ekin jixra. Mifimni, jena u Giosetti nkunu t-kellimna dejjem, ta' tant għanda dettalji il-libsa, illi jena ma nkunx nishtiq ħafna affarijiet fuq libsajek. Tajt għamsilet vera żgħar għandhom fil-fatt gold trimming biż-żirkoni fil-nofs u ma' kważi mal-widna dawk ħolqa jinqaflu bil-French clip. Kif forejna. Sewwa. Tajje, vera żbied dawk l-imsilet. Għandhom gold trimming irqiqa kif għandha l-libsa. Mbagħad f'idea kull ma' miltilha tennis bracelet irqiqa fil-gold ukoll u għandha żirkoni bojot. Jiena rajt illi daqshekk kien biżejjed. Mela hemmhekk qegħdin naraw brazzuletta verament ħelwa u dejnti ħafna Lussien għandek ukoll dawk iż-żirkoni ma' bitwinu. Għalkemm delikata ħafna Romina. X'taqt ngħid Romina xi ħaġa partikolari fuq dik il-bracelet għalkemm jiena llum mużajtix bil-mod kif se ngħid issa. Bħalissa bdew l-okkażjonijiet tiġijiet, jiġifieri omijiet la rajjes ma jistgħux jilbsu l-arloġġ sewwa. Dik il-bracelet partikolari tista' tintlibes minn flok l-arloġġ. Jiġifieri anke jekk inkunu lbisna bracelet oħra fuq in-naħa l-oħra. Dawk it-tennis bracelets li qed naraw bħalissa tista' tieħu post l-arloġġ biex dak li jkun ma jkollhomx idejhom volta. Jiena naf li hawn min ukoll bħala mistieden jgħidlek kien idea li forsi jkolli evening kun il-best l-arloġġ. Ġifieri nistgħu nilbsu dik it-tip ta' tennis bracelet tagħna. Fil-fatt hemm gold, silver hemm ħafna available, ġifieri aħna ġbajna. Imma jgħidlek ma Torina, issa ma jgħidlek ma Torina, x'issena l-oħra hija rejthom nal-aħħar. Iva, iva. Naf li għandek għażla sabiħa. U rejthom fil-programm ta' Karl. Orejt. U spjegajnija dil-biċċa xogħol. Mela, jina u koll minn hawnhekk nixtieq nirringrazzjakom, nixtieq nirringrazzja u koll lil Mario, grazzi ħafna lil Mario, grazzi lil Giosette, grazzi u koll libsa sabiħa li offrejtina u koll fuq il-protagonista tagħna, verament xorqit ilha ħafna l-imsilet u l-aċċessorji li oġobha wkoll anke Lussien, naturalment anke l-irtok ma jonqos biex ikkumplimentajna wkoll il-kumplament tal-dera tal-li qed naraw bħalissa fuq Elizabeth. Jina mhux ħa ninsa t-telespettaturi tagħna, iżda jina wethom li mill-ġimgħat li ġejjin se nibda naqra diversi mistoqsijiet li intkom għoġobkom tibatunna. Mela hawnhekk qegħdin naraw il-offa mimlija b'aċċessorijiet verament sbieħ għandna hawnhekk prodotti wkoll mingħand Unique Taste, hawnhekk għandna wkoll prodott minn Extreme Trading, hawnhekk għandna xi ħaġa wkoll trid iżżommu li naqrenti. Ħanqed quddiem hawnhekk ara. Thank you, għax is-soltu jkolli l-mejda hawnhekk, imma insomma, hawnhekk ukoll għandna prodotti verament sbieħ. Nistgħu ngħidu bil-prodotti wkoll tal-Golden Rose, grazzi wkoll lill-Golden Rose. Raw x'għandna ta' hawnhekk, hawnhekk għandna wkoll prodott grazzi għal Skin Deep, għandna vouchers mingħand Mario, Papilla u grazzi wkoll anke għal voucher ta' Steve. Ma jonqos ukoll fejn qiegħed. Qed infittxu rin l-arloġġ li tjoġbok. Imma llum ġejt l-arloġġ darba darbohra issa meta rrebħuh dan, ovvjament hemm ikollna rigali differenti. Ara kemm hu sabiħ. X'għandna hawnhekk hemm hu sabiħ. Vera sabiħ, eh? Roset ħafna. Proset Lussien, mela hawnhekk nistgħu ngħidu l-esperti tagħna tagħna wkoll rigali għalikom it-telespettaturi. Mela x'għandkom tagħmlu biex terbħu dan il-hamper li se nibdew irrebħuh nistgħu ngħidu kull ġimgħa. Però ovvjament għandkom ċans biex għandkom ġimgħa d-dieħla ħa naqgħadhom kollha u nkun nista' nitfaħħhom f'florna u nkun nistgħu intellgħu lil dak li se jkun iffortunat. X'għandkom tagħmlu tibatunna biss mistoqsijiet għal
l-esperti tagħna. Issa suna li tridu intkom fuq il-programm tagħna Belle Donne tajjeb fuq xi prodotti li jkollna u aħna nkunu għedin hawnhekk ħawwiġbu kull mistoqsija li intkom tibatu u mbagħad se ntellgħu bix-xorti u min ovvjament jitla ikun jista' jerbaħ propju dan il-hamper mimli prodotti li aħna kemm il-darba anke nitkellmu dwarhom fuq il-programm tagħna Belle Donne. Jiena minn hawnhekk għal darba oħra nixtieq nirringrazzjakom ħafna dejjem infakkarkom in-numru tal-SMS issew dejjem tużaw 5061 6750 dak huwa n-numru li intkom tistgħu iżommuh għal kull tip ta' bżonnijiet li intkom ikolkom bżonn issaqsuna. Dak tistgħu issaqsuna mistoqsijiet, dawk tistgħu wkoll tużaw biex tipparteċipaw u tiġu hawnhekk f'Belle Donne u tiġu biex ikun nistgħu nagħmlulkom il-makeover, anzi noħdu pjaċir ħafna li ntaqgħu magħkom għal dawk li forsi qegħdin jaħsbu għamlu l-kuraċċejja għaliex fil-fatt bdejna kellha jrid issa nagħmlu l-għażla wkoll għas-sena d-dieħla. Tajjeb, dak huwa n-numru 5061-6750. Però qabel ukoll ma ovvjament nispeċa proprju tal-programm nixtieq ukoll li infakkarkom dwar il-website li għandna li hija www.belle-donne.net. Hemmhekk tistgħu taraw ukoll sensiliet anke tal-snin li għaddew tal-programm tagħna Belle Donne. Ew kintkom tixtiequ saqsuna xi mistoqsija għandkom il-kontakt hemmhekk morru fuqha u saqsuna li xisu intkom anke biex tipparteċipaw għax nafu li hemm ħafna li jħobbu jużaw ukoll il-website. Allura tistgħu wkoll tipparteċipaw permezz tal-website. Jiena m'għandi xejn iżjed xi nżid li nirringrazzjakom kollha ladies li kontu magħna. Nirringrazzjaw it-telespettaturi kollha li għawġobhom jibqgħu magħna sal-aħħar biex ikun jistgħu jaraw anke l-makeover fuq Elizabeth u Elizabeth ngħidla grazzi ħafna li kienet magħna u pparteċipat ukoll. Jiena nixtieq lek ħafna ġejt lilek għax verament mara simpatika ħafna u ħadd pjaċir ħafna li ntqajt miegħek. Nirringrazzjakom tal-programm li qed tagħmlu u veru ħadd pjaċir. Sa jekk tiġi darb'oħra sa forsi se titlaq l-Awstralja. Se naflika. Issa mbagħad terġa' terġa' f'Ottubru. Ħad terġa' tiġi? Mela. Għala xejn. Ġibli kawala. Ta' vera rida, ta' jie. Mekelo. Nġilis għajt maħħom jew kawala u skwangarus. Ija, morna. Ija. Imma ma nġilin t'għajt maħħom. Kangarus t'intaqa fit. Għax t'intaqa fit. Għak jajdu fit-toro. Ma mux fit-toro. Le mux fit-toro principali. Eżat. ċertu foresti apposta u ġvera. Le, anki me ta' t'mur long drive. Long, iva, iva, ta' Roma d-dajj. Eżempju, minn Melbourne għal Sydney. Taro, għaddej, jo xġmi. Ja, smut it-qot attenta xie. Kisrullek il-karotza. Ikollok naħseb la vizz. Eħe, ikollok li s-sajni. S-sajni li għemmi għaddejn il-kangaroos. Pros, ġili mortu lejla Australia, entko? Eh, għatma mort, laqqasint, laqqasint, inti ġili travelijajt lejla Australia. Għafna postiet, ma l-Australia. Mela, senjuri, grazie ħafna li kontu, ma nasa kem nerġaw nintaqaw jina Romina fl-imkien ma sħabi, nisġilkom ħafna saħħa. Ciao, nxajgum l-għu.